nilqakom għal programm ieħor politiku. Din il-ġimgħa għandi persuna interessanti ħafna miegħi nilqa' miegħi ġewwa l-istudio il-Dr. Charles Xwiereb. Nsellem lilek mal-kelm u l-ħafna li segwukom permezz ta' dan il-medium u nawguralkom għal biċċa xogħol importanti li qegħdin tagħmlu. Grazzi ħafna. Tista' tgħidilna daqsxejn xi ħaġa fuq hekk x'tagħmel, ovvjament nafu l-passat tiegħek. Kulħadd jafek Malta. Kont se ngħidlek irid noqgħod attent x'ma ngħidlekx għax naħseb kulħadd jaf ħafna fuqi. Ir-raġuni u jiena kuntent biha u vera li fix-xandir issa 54 sena, għandi 75 u allura 54 minnhom kont għad niżgħir meta bdejt u Malta kien hawn biss stazzjon wieħed bil-Malti biex ngħidu hekk TVM, dak iż-żmien kien MTV, għadu jibda fl-1962, dħalt 7 snin wara li beda. U allura l-għażla jekk tittara xi ħaġa bil-Malti kienet bil-fors tagħna. U jien kelli diversi programmi kulturali, edukattivi dejjem fuq dik il-linja, programmi li kif taf inti waslu biex ikunu popolari ħafna, ingrazzi għal qatt ma kien programm xi wieħed li nagħmel jiena li ma kienx popolari. Forsi l-iktar żewġ tikpiepel l-best popolari, waħda tal-quizzes, għax naħseb għamilt mis-76 sal-2001 nagħmel il-quizzes, ħafna drabi ġimgħa wara ġimgħa sena wara sena. U mill-banda l-oħra Bonġu Malta, għaliex naħseb Bonġu Malta għamel xi ħaġa li llum ma nistgħux nagħmlu, kieku rrid nagħmlu llum Bonġu Malta ma naħsibx kont nagħmlu. U dan huwa il-fatt li llum tantaw bini li ħafna bliet urħula qed imissu ma' xulxin. U qabel aħna konna mmorru raħal, belt, u kulħadd joħroġ il-kultura, l-istil tiegħu. Mill-banda, sal-istorja, kollox. Illum kważi issa sirna belt waħda. Mhux hekk possibbli. Għaliex il-ħdura fil-pajjiż qed tonqos u l-pajjiżi qegħdin jingħaqdu ġebel abjad ma' ġebel abjad. Mhux hekk ma' bricks. Dika se tkun problema. Mill-pija jiena x-xandir kont inħobbu minn dejjem, bdejt bħala reporter u mbagħad anke dħalt sub-editor it-Times of Malta, allura kienet dak iż-żmien fis-snin 60 kienet iż-żożija tiegħi kont għadni teenager u allura l-affarijiet mill-ewwel dħalt fil-linja tal-ġurnaliżmu bqajt inħobba sal-lum. Sintendi mbagħad għamilt l-istudji tiegħi, imma ħdimt ħafna dejjem bħala management. U llum ikolli ngħid bi pjaċir li daw l-aħħar forsi 25-30 sena nagħllem l-università suġġetti li huma marbutin ħafna mal-identità, il-memorja u l-postkolonjaliżmu. Jiġifieri dawk is-snin bħalma qed ngħixu llum, is-snin li jiġu wara l-indipendenza, wara li tlaqna mill-Imperu Brittaniku. Mela Malta telqet fl-64 u s-sena d-dieħla niċċelebraw 60 sena ta' indipendenza. U jien il-mistoqsija tiegħi anke fi ktieb li ħriġna l-aħħar u li għadu dak li jkun jista' jixtrih jaqrah, jien interessani li jaqrah anke jisselfu basta jaqrah. Huwa Decolonizing the Maltese Mind in Search of Identity. Dak huwa suġġett li nagħllmu bil-qalb flimkien mal-komunikazzjoni u nagħllem ukoll il-ħsieb kritiku. Di tal-aħħar jien ili nagħllimha mis-snin design. Imma jiddispjaċini ngħid ħafna drabi li fid-dinja tas-social media li qegħdin fiha llum ħsieb kritiku ftit li xejn nara għaliex kull ma taqra reazzjoni għaw ħafna nies li ma jaħsbux, li ma jikkalkulawx, ma jarawx li jistgħu weġġaw xi ħadd ukoll. U ħsieb li jiġi f'moħħhom jgħiduh anke jekk ma jkollux jaqsam xejn mal-argument li qegħdin jippruvaw iwieġbu. Naħseb għadnilhom biżżejjed daqshekk. Semmejt tajjeb biex forsi nżid xi ħaġa maħħajjina, inti ovvjament kont fil-bidu tat-TV Malta, kien għal skop ukoll biex jeduka. Ħafna. Illum il-ġurnata, kif taraħ ix-xandi li prattikament sar kummerċjalizzat u ftit li xi għadna naraw programmi ta' edukazzjoni fis-sens kollu xi ħaġa li toġob in-nies minn forsi għax irid ibih hekk u min irid ibih hekk. Le, hija dak il-fatt li ifhimni tipo l-edukazzjoni fil-verità. Ifhimni, dak li huwa biex ngħidlek teorija tat-television dejjem kienet li jkun informattiv, li jkun edukattiv u li jkun divertenti. Jiġifieri inti titwassal id-divertiment, titwassal l-informazzjoni, l-aħbarijiet li żjed sewwa u fl-aħħar mill-aħħar titteduka wkoll. Issa, din is-sejħa biex ngħidula jekk internazzjonali tat-television mhux inventajniha aħna. Din is-sejħa kemm għadda żmien
ma mhux Malta biss ikolli ngħid, imma aktar ma għadda żmien kulħadd ikkonċentra fuq l-aħbarijiet għax kulħadd irid isir jaf kollox fuq kulħadd. U ssir taf malajr illum għax bis-satellita. Ssir taf dak il-ħin bl-internet taqra kollox. Imma mill-banda id-divertiment jibqem għaliex in-nies ikunu d-dar fil-għaxija m'għandhomx jagħmlu jridu jaraw biċċa film, jridu jaraw show, l-Eurovision, kanzunetti u affarijiet hekk. Allura l-edukazzjoni, peress l-edukazzjoni ma tantx tattira reklami, mhux vera. L-edukazzjoni dejjem tingħata inqas u inqas spazju. Issa, jiena tant inħobb l-edukazzjoni fit-televiġin li barra li għamilt karriera dejjem programmi kulturali, edukattivi, u anka reċensjonijiet ta' kodba u ta' skultura u arti narawa fil-mużewijiet kelli Prisma u Spectrum da' għaddejn xi 14 sena. Imma jien stess waqqaft l-Education Channel 22, fl-1996 għal-Ministeru tal-Edukazzjoni. X'ġara li għal-kemm kellna budget kien partikolari, limitat, wara ftit snin biss, ġifieri 4-5 snin wara, l-istat ħass li ma kellux iktar flus xijom fuq da l-istazzjon. U jien l-ewwel wieħed tlaqt. Għaliex? Għodra nsibu ħafna miljoni għall-imbarazz. Jiena pożittiv mal-kien. Allura taf xatt waħdi jiena meta fl-2001 u hemmhekk tlaqt minn mal-gvern u mbagħad u mort fil-privat. Imma fl-2001 waħdi għadt il-Marija. Tanta minna stazzjon tajjeb tal-Education 22 li f'5 snin għallimna kollox il-kulħadd. U l-gvern iddeċieda li m'hemmx għalfejn għalmu iżjed. Ġifieri hija ironija u vera li ma tużax mezz bħal dan tal-edukazzjoni. Issa ma ngħidx li fuq TV ma huwa pubbliku ġifieri mit-taxxi tagħna mhux bħal One jew in-net dawn huma privati. Sewa, imma il-pubbliku li huwa mit-taxxi tagħna dak l-istazzjon jagħmel programmi edukattivi, imma kif qed ngħidlek, jew ma jkunux fil-ħinijiet li iktar jarawhom in-nies, jew ikunu limitati, jew kemm imissu suġġett. Ġifieri, illum daħlet drawwa bir-rispett kollu lejn dawk li jagħmluha mhux ħafna minnhom kollegi, ħbib tiegħi jinsemmilhom minn hawn. Imma inti ma tantx tista' tgħallem fi programm li jdu ma' xar minuti, kwarta, qed tifhem, issa anke meta ngħidu tgħallem, il-kelma ma tantx tinstema' tajjeb biex illum min irid joqgħod jitgħallem adult, jiddejqu. Imma jiena kont nuża espressjoni bl-Ingliż li hija edutainment. Edutainment bħal quiz li jtik l-entertainment, jtik id-divertiment. Fl-istess ħin huwa edukattiv. Allura, meta kont nagħmel il-quizzes, pereżempju, jien kont noqgħod attent ma nagħmellekx domanda kemm jolja l-muntanja Everest, x'interessak. Aqra x'imkien ieħor x'għalfejn aħli l-ħin tiegħi, imma kont intik xi ħaġa li tirrifletti fuq il-kultura Maltija, fuq iċ-ċiviltà Maltija, fuq l-istorja Maltija. Jiġifieri rridu noqogħdu attenti li meta nagħmlu programmi ta' divertiment, irridu nserħu moħħna, nagħmlu sforz li dak li nagħmlu huwa rilevanti għal dak li qed jarah. U l-Malti, jekk ħadd tagħmel programm bil-Malti, bħalma aħna issa qed nitkellmu bil-Malti, mela l-Maltin se jarawna. Mela, jekk aħna nitkellmu fuq affarijiet li ma jinteressawx il-Maltin, ma naħsibx li jarawna, mhux vera. Ġifieri l-edukazzjoni timxi id fit ma' dak li t-telespettatur jixtieq jara. U jixtieq jara wkoll dik ngħidula apprehension bl-Ingliż. Jiġifieri, hawn jien u inti Malcolm qegħdin hawn. Għandna l-Mario magħna sewwa, imma ma jafux se jiġri. Ma jafux se ngħid jiena, ma jafux se saqsini, minħabba dik ukoll jibqgħu jarawna, għax ma jafux ġej bħal logħba futbol, ġvera. Tara diretta, ma tax min se jweġġa, ma tax min se jaqa', ma tax min se jiskorja. Jiġifieri dawn huma fatturi importanti meta nagħmel programm tat-television naħseb. Ftit ilu rġajt għajjemt il-kontroversja li ilha tiġi diskussa. Żmien twil. Dwar dan l-imbierek George Cross fuq il-bandiera ta' Malta. Is-salib ta' Malta. Jidher li Dr. Franco De Bono qabel miegħek, però mbagħad fost ħafna oħrajn li jagħtuni appoġġ illum. Fl-istess ħin il-kap tal-Mażun li llum sirna nafu minnu ma qabilx. Għala taħseb li għandu jitneħħada però fil-verità. Mela, ħanibda mill-ewwel punt li għat li ftit ilu. L-ewwel poeżija li ktibt jiena u ppubblikajta fil-21 ta' Settembru 1967. 67. Kienet kelli 18 sena. Hemmhekk jien ktibt poeżija b'dispjaċir kbir li aħna il-abjad u l-aħmar li anka Dunkarm sejħilhom mhux vera, l-aħmar u l-abjad
ħamra u bajda biss għaddu nkar merit il-bandiera sewa. Aħna ċappasnijom biex ngħidlek, babasnijom. Għaliex? Għaliex ġifieri li mill-1967 għaddej bi għad il-kruċjata l-lum, għedin fl-2023. Dak iż-żmien ma kien jismani ħadd, probabbli kien jgħidu li xi baħnan qed nitkellem fuq. Mhux hekk jgħidulek xi. Mhux hekk, illum hawn widen iżjed, naqla kontroversi iżjed, naqla batti bekki iżjed, jibatuli ħafna social media li taqra u tibki għax ma jkollhax taqsam xejn ma' George Cross. Imma il-George Cross huwa medalja. Issa l-medalja għaliex jiena nixtiequ li ma jibqax fuq il-bandiera. Mhux jien biss, anke l-Parlament. Fl-1974, meta ħadna r-Repubblika, sirna r-Repubblika, il-Parlament ħassib li fil-Kostituzzjoni jikteb li l-ħmar u l-abjad jistgħu biss jinbidlu b'żewġ terzi tal-membri tal-Parlament, mentri il-George Cross jista' jitneħħa b'nofs +1. Ġifieri maġġoranza sempliċi. Mela il-gvern li għandna llum li għandu maġġoranza fil-Parlament ġimgħa dieħla jista' jmur u jneħħih mingħajr kliem u mingħajr slim maħat ma jagħmilix. Għaliex l-ewwel għaliex il-George Cross baqa' fuq il-bandiera għax kemm Borċ Oliver u kemm Mintoff beżgħu mill-voti. Issa hawn min jgħidli Mintoff, eżatt dik kont ġejbi, issa hawn min jgħidli ġieli jgħiduli nkun xi diskussjoni u jgħiduli mela Mintoff kien jibża minn xi mkien jew xi ħadd jew xi ħaġa. Le, imma Mintoff fl-74 kien ilu biss 3 snin li tela zbrix kważi sewwa mill-indipendenza law. U n-nies tiegħu ikkonvinċew reħe ma taqlax inkwiet iżjed għax nitilfu dawk li għandhom il-pensjoni mingħand l-Ingilterra, dawk li jżommu mal-futbol għax l-imbirek medalja wkoll jaħsbu għax ballum ġifieri jaħsbu fuq hekk. Issa, għaliex mhijiex posta llum il-George Cross fuq il-bandiera. L-ewwel kif ġie il-bandiera għandha ma' 800 sena. Il-kuluri huma tan-Normanni, imma mhux imponewhom fuqna, ħadnihom aħna minn jedna meta telqu. Kienu l-kuluri tal-imdina kif għadhom sal-lum. L-aħmar u l-abjad mela serviena fuq 700 sena, 800 sena. Medjevali. Issa immaġinaw xan għala meta il-Notre Dame Pariġi nħarqet. Mhux vera, kemm inqala fid-dinja Madonna xi tlifna, allura l-bandiera tagħna mhux daqshekk antika. Daqs dak. Ġifieri li nkunu bandiera medjevali fl-Ewropa u 5 biss. Ir-re meta poġġa il-medalja fuq il-bandiera mingħajr ma konsulta l-ebda Malti għax kien waqt il-gwerra għamilha fit-28 ta' Diċembru 1943 kien qiegħed jaqlana minn żmien Medjoevu mela xi ħaġa antika ħafna. U għamilna bandiera tal-lum. Issa tgħidli imma Borċ Oliver għamilha wara l-indipendenza u Mintoff żammu wkoll. Ġatlek li fil-Parlament jistgħu jneħħuha u l-Parlament għalhekk wera x-xewqa li għadha pitada da jrid jitneħħa. Issa għaliex ma jagħmlilniex ġieħ fuq il-bandiera. Għax dak huwa medalja tal-kap tal-Knisja Anglikana, mela aħna Malta Kattoliċissima. Sewwa għandna minn daw slalib kollha li għandna aħna minn Sant'Andrija sa ma nafx min, għażilna salib Anglikan fuq il-bandiera. It-tieni, il-George Cross jagħtu ħanka l-individwi. Tajulna bħala nazzjon hemm miktub for gallantry għal-lubija. Issa l-Maltin kif jaf kulħadd bir-rispett kollu anke lejn il-ġenituri għall-ħfrierhom tiegħi. Ħadd ma ħareġ bl-azzarin jiġġieled sider ma sider. Allura ma naħsibx li lubija kienet dak li jgħidulu l-Griegi stoiċiżmu. Stoiċiżmu tfisser xi ħadd li jbati mingħajr ma jgerger. Li jbati mingħajr ma joqgħod jeqret. Jitbati u ma jitkellimx. U fil-gwerra kamlu missirietna batew il-ġuħ waqatilhom id-dar u ma tkellmu xejn. Eżatt. Ja ċara, però hawn ċertu il-gwerra baħni aħna waqfna l-gwerra. Il-gwerra ma kienx tagħna, ibda biex. Ġejna bombardjati li żjed fid-dinja meta tikkalkula l-erja li kellna li fejn waqgħu. Il-faxxisti u n-nazisti minn sqallija bejn Novembru tal-1941 u April tal-1942 minn qed nitkellmu fuq 5 xhur, 6 xhur kollox, ġew 3000 darba iwadbulna l-bombi, 3000 darba. Kisru kullum kien. Ta' kollu għal-gwerra li mhix tagħna ibda biex. U t-tieni
meta poġġa il-medalja fuq il-bandiera, il-ħsib tiegħu kien ir-re biex aħna ma nibqgħux marbutin daqstant ma' Taljani li konna viċin dejjem tagħhom, nużaw il-lingwa, nużaw l-opera nħobbuha, stit tal-ikel, il-moda, mhux kollox għadna sal-lum. Aħna isna kuġini tat-Taljani biex jifridna minn magħhom u jistampawna dejjem iktar Brittaniċi, allura poġġa dak il-George Cross. Aħna għal-medalja nirringrazzjawh, Santirmu hemm kamra dedikata għal George Cross, ħaġa sabiħa, jekk hemm bżonn nagħmluhu anke monumenta fejn il-baħar. Parti mill-istorja. Sewwa għax parti mill-istorja tagħna, kuntenti li tawulna, imma skużi, fuq il-passaport nazzjonali tiegħi jiena ngħid waħdi ma kif il-politiċi tagħna li jirrappreżentawna jmorru jieħdu sehem f'tant konferenzi barra minn Malta, Brussell, fil-Ġnus Maquda, kif ma jistħux li meta jpoġġu l-bandiera qudiemhom fuq il-mejda qed juru lil kulħadd li aħna konna kolonizzati. Illum li tkun parti mill-kolonja mhux onur. Hija għajb. Hija għajb. Għaliex l-ewwel ma kellekx dritt tirrifjuta. Dak huma jiddeċiedu. It-tieni net, illum ħafna studjużi u anke mexxejja ta' pajjiżi qed jaraw li l-kolonjaliżmu l-imperi kienu kriminali. Li nidħlu ġa pajjiż u nagħmlu tiegħi huwa kriminalità. Ejja neħdu r-Russja llum. Mux kulħadd jikkundanna li daħlet fl-Ukrajna, dik kriminalità, hemmhekk kienu il-kolonji, jiġifieri qegħdin Malta hawn min jgħidlek għax aħna batna għalihom għall privileġġi tal-ftit, knisja u negozjanti, kienet tajba dak iż-żmien, imma ejja ma nibqgħux imċabsin għal umorna, bda l-imbierek George Cross biex isu l-Maltin taf x'jaħsbu Malkin. Aħjar inkun ftit Ingliż milli sempliċement Malti. U dika tweġġa li qalbi jiena, għax ifisser li inti m'intix patriot, ma tħobbx l-artek. Ekku. Issa spiss nisimgħuk ukoll titkellem dwar l-istorja, speċjalment fuq iż-żmien li l-Franċiżi kienu hawnhekk u r-rivoluzzjoni li kien ġrat. X'effett taħseb li daħal ovvjament fuq Malta u l-Ewropa in ġenerali? Ifimni, ħansemmu żewġ affarijiet f'salt li semmejthom it-tnejn. Mela, ir-rivoluzzjoni Franċiża f'Pariġi fl-1789. Hemmhekk ġraw affarijiet sbieħ ma ġraw affarijiet korroħ ukoll. Għataw ras xi 3000. Bħal revoluzzjoni. Ekku, għataw ras xi 3000 inkluż irrew ir-reġina, ġifieri u l-isfijiet, pereżempju. Imma bis-saħħa hekk darba l dejjem waqfu l-monarkija minn Franza. M'hemmx iżjed slaten bir-dritt divin bħal għamel Karlu III issa tal-Ingilterra li l-isqof jagħmlu re tal-pajjiż, il-kap tal-pajjiż jagħmlu l-isqof. Immaġina, is-sena d-dieħla aħna fl-2024 meta George Vella jispiċċa, l-isqof jgħidilna issa niġi jienu nagħmlukom president. President jagħmlu jew il-poplu dirett bħalma jagħmlu Franza, l-Amerika, jew inkella jaslu l-Parlament bħalma nagħmlu aħna u bħalma jagħmlu l-Taljani. Mela dik waħda għalija l-monarkija spiċċat mar-rivoluzzjoni. Bis-saħħa ta' Napoleon wara r-rivoluzzjoni, peress li beda jiġri f'pajjiżi Ewropej inkluż Malta, bdew ineħħu ħafna nies il-monarkija. L-Ingilterra qatt ma mar, għalhekk baqgħu ir-rew ir-reġina, ġifieri dik hija waħedha. Issa x'għamlet iż-żjara tal-Franċiżi f'Malta li aħna l-Ingliżi u l-Knisja Kattolika u Malta dak iż-żmien dawritilna li daw kienu demonji, kienu xjaten, ridu jieħdu r-reliġjon, ridu joqtluna bil-ġuħ, meta da mhux vera daw neħħew il-kavallieri minnaw u l-pajjiż ippruvaw li il-Malti jkollu l-isptarijiet, ikollu il-tmexxejja tiegħu. Għamlu 12 il-Kunsill Lokali l-ewwel darba fl-istorja ta' Malta, magħmul mill-Maltin. Għamlu kabinett ta' gvern baxra minn nies, żewġ Franċiżi u 8 Maltin. Di mhix Franċiża, di Maltija, xi ħaġa Maltija l-ewwel darba. Imma peress li tawhom isem ħażin, ma setgħux jibqgħu hawn, ġabu l-Ingliżi il-kanunku Karwana ta' Ħażebbuġ. Sewwa li għamel ħafna ħsara l-pajjiż naħseb li mbagħad għamlu ħisqof l-Ingliżi biex jippremjawh tal-li ġabhom mingħajr ma tilfu nies. Imma f'dak il-mument Malta għamlet xi ħaġa ħajra sabiħa. L-ewwel nett kemm damaw Napoleon Bonaparte jagħmel 60 biss il-belt. F'60 kiteb 160 liġi ċivili. 160 kostituzzjoni sħiħa. Kont ngħidlek il-Parlament li għaddu waħda. U kollha daw liġijiet favur il-poplu. Mhux militari daw, favur il-poplu. Mela dik ġa kienet waħda. It-tieni da xal xrara
li ma ntfit qatt. Għaliex? Għaliex da wera li l-poplu Malti li jekk trid il-poplu Malti inti tista' tiġi mad-dinja moderna, mhux iżjed bir-rejiet imma bir-Repubblika. Sewwa u kieku aħna jew baqgħu il-Franċiżi jew ġew lura l-Kavallieri, aħna konna nsiru jew bħal Monaco, jew inkella San Marino, Prinċipat, jew inkella konna nsiru indipendenti aktar kmieni. Sfortunatament, il-Knisja u n-negozjanti ippjanaw ikkonfoffaw mal-Ingliżi, il-Franċiżi assedjawhom u telqu u l-pajjiż reġa' mar fejn kien għaliex milli jidher dal-pajjiż ikun kuntent ħafna jekk jibqa' ignorant. Dik hija jien bħala edukatur tweġġa' li qalbi. Anka jiena u fil-fatt biex inkompli nżid miegħek għadha sal-lum dil-ġurnata kważi. Fimtni. Vodri nagħmlu għallat u tidher ċara kristall il-kontratturi għax forsi etik xi ħaġa għall-każin tal-banda. Għax il-flus saru l-uniku valur li baqa'. Għax għall-futbol, għax etik għax hekk u għandna sal-lum vodri alla ħares tgħid kelma kontrihom vodri. Tlifna l-valuri morali u iktar xejn li tul daw is-snin kollha kellna ċans. Sull-alla ta' kulħadd huma l-flus biss. Taqlaħħom kif taqlaħħom tajjeb. Għaliex inti smart, nużaw il-kelma smart. Flok tiskura l-ġilda daħal flus fil-but. Issa wkoll domanda oħra inta dak kemm ippubblikajt ktieb Decolonizing the Maltese Mind. Fuq. Li huwa dan jekk Mario jista' jaraħ minn hemm huwa iktieb, grazzi. Il-ktieb li qed issemmi. Fuq xit ovvjament it-titlu tik idea fuq xi xu, però x'temi jitratta dan il-ktieb? Mela, dal-ktieb jiena l-ewwel qed malkim dal-ktieb ispirani nikdbu il-pandemija. Meta kien hawn il-pandemija sentej ilu jien li bniedem minn dawk li m'għandix kwit ġismi dejjem ħaddej, jiġifieri. Waħd jgħid mamma mija x'sa nagħmel bil-ħinijiet li jiena msakkar id-dar vera l-università kellna u għandna Zoom nagħmlu lezzjonijiet bit-television. Imma ma tistax toħroġ, ma tistax tmur hemm, ma tistax tmur hawn. X'se nagħmel? U jiena ġietni f'moħħi il-ħolma tiegħi li nikteb ktieb kemm jista' jkun li jiftaħ l-għajnejn fuq iż-żmien li l-Ingliżi jagħmlu Malta imma l-iżjed kif aħna illum kważi 60 sena wara l-indipendenza għajna morda ġo moħħna dik li Paul Ricoeur jgħidilha maladi historik, jiġifieri marda storika, li fajnejna għadna naraw li kull ma jagħmlu l-Ingliżi jew kull ma għamlu l-Ingliżi huwa perfett, għandna nikkupjawh, għandna nimxu iżjed dejjem fuqu u sakemm jagħmlu huma u aħna nikkupjawhom, aħna bulijiet fid-dinja. Issa daw veru li qasadhom fl-Ewropa, l-Ingliżi, imma ma jfissirx għandhom kollox perfett. ħadd ma jkollu kollox perfett. Allura jien illum nistaqsi kif l-edukazzjoni sa jiena għattajt omri u żmieni u għadni fl-edukazzjoni, imma kif l-edukazzjoni anke tfal ta' 5 snin pereżempju. Għadna nagħlmuhom l-Ingliż b'mod formali nagħlmuhom l-Ingliż ħaġa tajba. Imma ġifieri flok ngħinuhom jesprimu ruħhom, jaħsbu b'moħħhom, nafu t-tfal iż-żgħar kemm iħobbu jpinġu l-ħin kollu. Flok qed ngħinuhom ikabru dawk it-talenti u l-idejat tagħhom, l-espressjoni tagħhom, aħna rridu nagħlmuhom xi 3 ġimgħat nagħlmuhom jiktbu littri l-F preċiża, il-G preċiża. Meta da probabbli la jikber da tifel fuq il-keyboard se jiktibhom daw. Ġifieri, flok qegħdin impoġġu l-affarijiet f'posthom, bqajna nimxu. Kien hawn studju ta' Dr. Charmaine Bonello, milux ħareġġet ktieb ukoll. Aħna l-Ingliżi u l-Olandiżi fl-Ewropa biss bqajnek. Li ta' 5 snin nibdew l-edukazzjoni formali tal-mikteb ta' mal-somom, kollox importanti, imma jaħasra qed nitilfu li l-żgħażagħ l-tfal u żgħażagħ tagħna nagħlmuhom jesprimu ruħhom b'mod kreattiv. U mbagħad nispiċċaw biex nagħlmu l-università u satej lecture ħadd ma jiftaħ ħalqu. Ħadd ma jmerieħ lill-lecturer, ħadd ma jargumenta mal-lecturer. U jekk ittihom assignment jew eżami, jiktbu dak kollu li joqraw jew għattilhom inti. Hemmhekk di għandna marda. Issa din il-marda tkompli timbuttana għaliex Malta sfortunatament min għax mar jistudja l-Ingilterra. Jiena studjajt Scotland imma ma ħossniex li belaw li rasi, jiġri li żgur ma xorbunix.
Għaw min għalix iż-żewġ il-nannu jew il-nanna jew xaħat kienu Ingliżi u allura nħossu jew għandna passaport Ingliż u allura nħossu li għandna obbligu lejhom. Jew inkella sempliċiment għatta fil-bidu nerġa' ngħidha li għax inti għaw Malti li ma jafux jitkellmu bil-Malti pereżempju. Mela għax inti taħseb li importanti li tħossok ftit Ingliż kieku nistgħu waħlu n-nemex ma' wiċċna sewwa kieku nistgħu nagħmlu il-lenses blue biex nixu nixbħu kemm jista' jkun lill-Ingliżi, jekk kun isek Ingliż dawk għamluna nies mela kollox sew. Mill-bqija nagħtu bissieq lil min ignorant jaf il-Malti biss. Din hija ħażina. Jiena l-lingwi nħobbhom, nħobb il-Franċiż, nħobb it-Taljan, nħobb l-Ingliż, nħobb il-Malti u nħaddimhom. Ħafna staqsewni fuq dal-ktieb, għaliex ktibtu bl-Ingliż ja ħasra. Charles, meta dan il-ktieb qiegħed biex jindirizza l-identità tal-Maltin. Ktibtu bl-Ingliż għax naf li hawn ħafna ma jaqraw xejn bil-Malti u l-iktar nies li huma morda b'din il-maladi istorik huma dawk li ma jaqrawx il-Malti u jirrid nelħaq lilhom. Biss issa ngħid illi diġà bdejt issa verżjoni oħra naqra iktar wiesa bil-Malti. U nittama li xi mument nerġa' niġi ħdejkom hawn. Mala le nitkellmu neħdu pjaċir li nitkellmu fuq il-ktieb il-ġdid. Nies bħalek u aħna waħda mill-affarijiet li għamilna Mario speċjalment u jiena naqbel miegħu li kemm jista' jkun iċ-ċensura ma teżistim kien biex in-nies jaħsbu. Illum Ma iċ-ċensura jistax li mhijiex moda iżjed imkien mhix ħaġa tajba. vera mhix moda però tindaħlu qed naraħħin dik il-political correctness ma tistax toqgħod passlura, min jibża jitkellem, titqgħod ħażin, wara toqgħod attent kif titkellem. tkun prudenti ma toffendi l-ħadd u tkun prudenti fid-dinja l-prudenza. Però dik li semmejt inti il-critical thinking għandha terġa' tkun. Ma jistax ikun kulħadd Sfortuna kbira dal-pajjiż. U qed naraw il-politiċi li kważi għamilnihom għallat. Ovvjament intuhom ħafna businessmen kbar. Ara huma jixir ilhom attenzjoni għax il-politiċi għal ħars ma jkunux huma fil-pajjiż ma jsir xejn ma jgħaddux liġijiet eċetera. Mhux hekk però qasli tagħmel. Imma ma tix tifissa fuqhom b'mod maniera li ma tarax valuri oħra fil-ħajja. Jiġifieri għax jien għandi ħabib Ministru pereżempju mela kollox sew issa jiena sejf. Il-familja tiegħi sejf. Dik hija mentalità antika li llum spiċċat. U naħseb hemm politiċi anke fil-Parlament għana li diqqas jixtiequha iżjed, jiġifieri jixtiequ joħorġu minnha għaliex għax qed tikkakmhom ngħidu bil-Malti. Jiġifieri toħolqilhom trabil lilhom ukoll. Żejjed u flok qed jagħmlu l-ġid lill-pajjiż u mbagħad jispiċċaw jikkuntentaw il dak u ieħor u ieħor u ieħor, jiġifieri mhix tajba. Volteri inti biex inżid ftit ukoll mal dak li għadek kif għadd. Kważi aħna indipendenti 60 sena. Però għadek taraħħa inti li l-mentalità baqgħet servili totalment. Jekk mhux tigrafa, jiena naraħħa tigrafa. Dak l-uniku taħriġ li tawna l-Ingliżi li nkunu servili. Jiġifieri ara fi żmien il-kavallieri, għax ġieli qabluli l-kavallieri mal-Ingliżi. Fi żmien il-kavallieri kien hawn sistema fejn vera kienu jikkmandaw il-kavallieri, l-ordni, kien hawn l-inkwiżitur biex ma tiżbaljax, ma tidajx, ma tajtx ereżija. U kien hawn l-isqof joħodlu ħsieb ir-ruħ. Alla volja il-Knisja kellha ħafna proprjetà, terz tal-proprjetà Malta u għawdex. Kulħadd qabel imut ħallilek xi ħaġa biex jgħaddi sparat mill-purgatorju. Issa daw xi ftit jew wisq il-fatt li inti għandek quddiemek sitwazzjoni fej trid bil-fors biex tavvanza irid ikollok bil-fors tobbliga ruħek ma' xi ħadd. Dik hija ħaġa żbaljata ħafna għaliex inti qed tiċċekken lilek innifsek li m'intix kapaċi. Inti qed tiġi f'sitwazzjoni fej tittilaq il-kelma preċiża bil-Malti, issa għaliex għandek tilaq. Għaliex meta ġew l-Ingliżi flok 3 gvernijiet fil-pajjiż li allura bejniethom jiġġieldu jibbilanċjaw ruħhom xi ftit, kellek il-gvernatur jirrappreżenta l-re jew ir-reġina. U kull ma jsir fil-pajjiż kollox, ma ngħidlekx anke biex titla' x-xemx, kull ma jsir fil-pajjiż isir bil-permess tiegħu, jew bil-pjaċir tiegħu, jew għax iridu. Mela allura tallimna inservu, naqdu, nilaqu. Jekk titpermess biex timporta xi ħaġa, tagħmel petizzjoni lill-gvernatur. Issib xi qaddis jgħaddijilek, issib xi qaddis jgħinek, tagħti xi commission li xi ħadd. Dawwa training perfett għal korruzzjoni. Mhux hekk, dawwa training, da training jiġi qed titħarġuna. Issa anke meta tawna fl-1921, tawna l-ewwel
kostituzzjoni li fiha ftit kmant minna ħatana, rajna fidejna wara li qatlunna 6 min nies fis-7 Ġunju. Sewwa, mbagħad raw li aħjar biex iġibu l-paċi ituna kostituzzjoni. Ħallija li ħadu ilna fl-1933, ġifieri, kienu jituhomna u jħaduhomna isom pastizzi daw. Imma fl-1921 għalmuna ħaġa mingħajr ma ndunajna. Kien hemm nies tal-affarijiet tagħhom bħal Filippu Xiberras, pereżempju. Kien hemm nies li bdew il-partiti jingħaqdu biex joħorġu għall-elezzjoni sewwa. Imma għalmuna mingħajr ma ridna blajnija li jekk inti trid tavvanza fid-drittijiet tiegħek politiċi, tittelaq, trid toqgħod kwiet, trid ma taqlax inkwiet, ma tmurx il-belt sadarja li tagħmel il-protesti għax inkella jisparawlek. Imma jekk toqgħod iċċiċċi kwiet, kif ngħidu bil-Malti, allura issa ntuk tofija. Titlob 100 u tikax. U iva ntuk ftit xi ħaġa. Qed tifhem? U l-avvanzi kollha li għamilna taħt l-Ingliżi sal-indipendenza, l-ewwel kienu bis-solluzzu. Iġifieri tuna l-Kostituzzjoni jerġgħu jieħdu ilna, ituna oħra jerġgħu jieħdu ilna. Fidejhom, kollox jikmanda huma. U fl-aħħar meta ma rridux jonfqu flus iżjed f'Malta, tawna l-indipendenza wkoll. Ġifieri issa morru għamlu intom. U xorta mintof kellu problema fis-snin 70 biex jiġib ftit flus iżjed kellu jeddidhom u jkeċċihom u jkeċċi NATO, ġifieri. Mhux hekk jmur mal-Libja. Daw fil-verità hawn ħafna Maltin ma jemnuhiex di imma qatt ma għamlu xejn għal ġieħ wiċċna. Kull ma għamlu għalihom u jekk tiġi tajba, ingawdu aħna. Ftit frak. Meta tiġi ħażina, jibqgħu għaddejjin minn fuqna. Jiġifieri di l-verità dwar l-Ingliżi, issa jiena mhux qed ngħid l-Ingliżi ifisser il-poplu Ingliż. Dak inħobbuh. Inħobbu t-teams tal-futbol, inħobbu l-Premier. Inħobbu l-World Cup. Anka n-nies li jiġu bħala turisti u hekk. Il-turisti nirrispettawhom ħafna. Aw ħafna mħaltin magħhom iżżewġu nies Ingliżi u għandhom familji sbieħa u Malta u għamlu suċċess fil-pajjiż. Ġifieri aħna m'għandna xejn, jiena l-iktar fil-ktieb nindirizza pereżempju huwa l-uffiċċju kolonjali ġo Londra. Mela tajjeb dak qiegħed Londra wara skrivanija u jekk m'għandha kif ngħixaw Malta jiena. Għas il-kavallieri kienu jgħixu magħna. Ġifieri tagħmel ix-xita kienu jbatuha bħalna. U jekk jgħaddu liġi kienet totta lihom u għalina. Daw le, daw minn ġo Londra joħorġu l-ordni. Tiġi hawn Malta u tissir bil-fors. U bat anki oħra, kellna Royal Navy pereżempju, taw impjiegi li ħafna nies tar-Royal Navy, imma x'kienu jagħmlu il-Malti fir-Royal Navy? Mhux jimpalaw il-faħam. L-ar post li jista' jkollok fuq vapur fil-qiegħnet. U l-Mart. L-lum nafu x'kien jagħmel. Mhux Mart biss, imsiken daw kien ikun hemm sħana tremenda, tant li l-Ingliżi kienu jobboduh dak il-ġob fin-Navy għax ma kienux jissapportu sħana tan-nar ħirġa biex tħaddem il-vapur. Allura l-Maltin sabuhom tajbin, imdorrijin fix-xemx. Jinżlu hemm isfel u jaħdmu jimpalaw il-faħam. Għalhekk kienu jimpjegawhom li żjed irbija fuq skaluni baxxi ħafna. U bat l-ar waħda u damet sejra sakemm telqu minn di sa snin 60, jiġifieri hemm fil-Parlament miktub. Fl-aħħar mill-aħħar għal kull ġob l-istess ġob li jagħmel Ingliż u li jagħmel Malti ġo Malta, il-Ingliż imħallas ħafna ħjar u l-Malti dejjem imħallas inqas. U għalhekk fil-fatt mintof kien ried l-integration Alla ħares ġiet. Għax kieku sirna parti mill-Ingilterra. Imma turik li anka lilu rrifjutaw ilu integration ħabtu ilu ma wiċċu. Għal-lovan li javvutaw niktar nies għall-integration mill-li votaw għall-indipendenza. Għaliex? Għax ħassew li l-għunet mintof kien daqxej pezza kwistjoni daħluħ fil-Parlament Ingliż dik jonqosaw. Mhux hekk kien min jafx it-travel kien jaqlaqlhom. U it-tieni indunaw li huma alla fine qatt ma riduna nkunu daqshom. U ħafna Maltin di ma jniżluhiex. Anka Churchill qabel l-ewwel gwerra u qabel it-tieni gwerra dejjem ipprova jinnegozja mat-Taljani billi jgħidulhom isma' tiġi intukom Malta lura u intom ma tmurrux ma' Hitler pereżempju. Għamilha fiż-żewġ gwerri. Fil-ewwel gwerra mod u t-tieni gwerra ma' Mussolini u Hitler. Jiġifieri bl-imħabba kollha li jgħidu li għandhom għalina l-Ingliżi, Churchill kien l-ewwel wieħed li lest ibieħna. Folti, inti u għalhekk tajjeb jiena dejjem nappella, però sfortunatament kif qed inti ħadd għadu ma jrid jaqra history, ħadd ma jrid jitgħallem xejn. Bilkemm jgħallmuha l-istorja. Da li semmejt inti juri wkoll
ila teżisti snin di, tuna l-frak inti semmejt Li jaqa' bħal Lazzru tal-istorja Però di tal-Bibja. nistgħu naraw voldri biex forsi anka nsemmu żewġ partita ħalla ma nsemmux wieħed. Ola ftit id-dawl tihom 5 bozzozz. U hija Għaw il-problema, Żar fl-għajnejn għax qed tola l-ħajja tihom €100 voucher. Ekku. U joqogħdu. Żar fl-għajnejn. Voldri meta tawna l-5 bozzozz tara n-nazzjonalisti s-supporters jifirħu għax tagħna l-bozzozz tal-Labor dawk biss tagħna. U mhux hekk. Illum. Ma dak għall-piki tal-partiti. Illum tara n-nies tagħna €100 ta' u li ieħor jgħidlek isma' €100 x'ħan nagħmlu bihom. Imma ma jfissirx li tala għajnejk u l-ħażin tajdlu Ekku, voldri ara kemm il-maturità hemm tiġi. Għalhekk għadna voldri mill-history bqajna ma tallimniex. U ma nitalmux ta'. U donnu mhux ħanitalmu, voldri kellna Malkien pajjiż żgħir. Pajjiż isu fejna fjena, isu belt żgħira ħafna. Ġo l-Ewropa jew fid-dinja. Issa bħala pajjiż żgħir xiġrina l-volja llum kbirna bil-ħaddiema barra. U le, mhux hekk imma s-sajż daqshekk baqa'. Ekku, pajjiż żgħir, in-nies qrib xulxin, għall-kulad ma' u mitkelb. Mela kif ikollok żagħżugħa rridu jsibu impjieg u rridu jaħdmu. Mill-ewwel jibda jara minn fejn se jdeffes rasu x'imkien, eċetera, eċetera. It-tieni għatanna żgħażagħ jiena jiddispjaċini is-sena l-oħra fl-2022 ħareġ sondaġġ li jgħid 70% taż-żgħażagħ iridu jfittxu impjieg adapitada karriera barra minn Malta. Darja tal-bisi, hija xi ħaġa li. Jurik li inti m'għandekx appartenenza. Dik bil-Ingliż jgħidu to belong, sense of belonging. Għaliex, għax jekk inti tiġi titmellaħ għalqa tibqax ħadra sabiħa jew tagħmel blokka flats. Jekk inti tiġi titmellaħ x'jiġri fil-pajjiż u x'ma jiġrix, jekk inti tiġi titmellaħ jekk wieħed jara kif jobrom lil kulħadd u ma jaqbdu ħadd u ma jfittxu ħadd, jekk inti tiġi titmellaħ minn dak kollu inti pajjiżek ma tħobbux. U ż-żgħażagħ li jkunu ideali jibdew jaraw affarijiet li ma jogħġbuhomx. U allura tkun ħasra jekk aħna ma nilqgħux l-isfida lil daż-żgħażagħ wara nħallsulhom l-edukazzjoni b'xejn hawn Malta. Mit-taxxi tal-poplu. U jekk imorru l-università intuhom il-flus biex jiġu l-università, intuhom il-flus biex iħallsulhom biss l-edukazzjoni, intuhom il-flus. Ikun ħasra jekk dak li nagħlmuhom jibbenefika minnhom pajjiżi oħrajn. Hemm pajjiżi hemm clinics l-Amerika fejn għandhom pereżempju 50 tabib Malti. Semmux tlifnihom aħna. Fil-fatt biex inżid miegħek kelli hawnhekk il-Dr. Frank Portello u semma li semmejt inti il-Mayo Clinic li hija waħda mill-iktar renomati fid-dinja. Diki ma semmejtix bl-isem. Għandhom fuq 50 tabib li huwa Malti. Ovvjament daw għax raw hawnhekk li l-karriera tagħhom ħad tkun. Ħallsuhom aħjar? Ħallsuhom aħjar, kondizzjonijiet aħjar. Imma daw aħna ma nistax nifintaw kif insommuhom magħna għandna nistgħu jien fil-fema tiegħi l-infermiera l-istess il-miljuni ta' flus li nofqu fix-xejn u fil-ħmerijiet u l-korruzzjoni. Ma jistax ikun ma ssibx 6 miljuni biex iżomm il-krema tat-tobbejja health wise ta' qed nitkellmu. U għandna bżonnhom għaliex inti mhux kull tabib huwa tajjeb għall-pazjent Malti. Il-pazjent Malti jixtieq li jkollu tabib Malti. Biex ikellmu, biex jesprimi ruħu sew miegħu. Mhux ikollok interpretu li bil-kemm jaf bl-Ingliż għax daġi mill-Indja jew minn x'imkien jieħu bir-rispett lejhom għax huma bravi. Imma inti speċjalment jekk ma tafx l-Ingliż tajjeb, ħafna drabi qasuma jkun jaf l-Ingliż tajjeb. Tip ta' mediċina li jkunu studjaw kollu għandu l-dik tiegħu. Is-saħħa hija l-iktar ħaġa li tinkwieta l-bniedem u aħna l-Maltin inħobbuha dik is-saħħa u allura jixirqilna jkollna it-tobba u n-nurses Maltin għandek Mater Dei vera jimxi ħafna tajjeb u jagħmel ħafna ġid, imma għandek mhux il-aħħa, illum il-ġurnata mhux il-aħħa. U għandek wisq nies li mhumiex Maltin jaħdmu fiha. Jiġifieri wasal iż-żmien li din irreveduha u ngħidu isma' dawn in-nurses kif se nagħmlu biex inżommuhom Malta u mhux jaħduhom. Qed tifhem? Ftit ilu għadu kemm inħatar ir-real ġdid ġewwa l-Ingilterra. L-aħħar ġajta. Rajna eluf kbar ta' Maltin, voldiri jsegwu ċ-ċerimonja. Rajnijom anka TVM għamlu. Fis-6 ta' Mejju. Il-dak, enti meta tara l-ispeċi daw kienu kolonizzaturi tagħna. Eżatt. Voldri, taħseb li hija daqshekk ċara li bqajna neħdu pjaċir daw bihom voldri daw. Li tieħu pjaċir. Għadunna kważi milli kellna l-ftit kellna. U xorta niċċelebraw magħhom. U kieku niċċelebraw. U kieku niċċelebraw biss mal kien nagħlaq għajn waħda.
imma aktar milli niċċelebraw b'mod li isom tagħna, isu r-re tagħna da, isu xi ħadd kiteb fit-Times meta staqsew lili ukoll, dikinhar kiteb għax aħna rridu niftakru li nannuh da tagħna l-George Cross. Iwa l-maj, inti possibbli daqshekk ta' servili sewwa li inti taċċetta lil dak għax nannuh tagħna l-George Cross u poġġieħ fuq il-bandiera x'kieku tajulna waqaf ma jimpurtax. Imma fuq il-bandiera le. Issa x'ġara meta kien hawn ir-re. Jiena hemm affarijiet li dejquni għal ħafna raġunijiet. Li tieħu gost tara ċerimonja u karozzella ta' Cinderella hemm iddu fin-nofs u żwiemel u uniformijiet u banda ma jimpurtax. Fin-Netflix hawn minħallas il-flus biex jarhom, biex jara The Crown pereżempju, dak kien episodju b'xejn. Ġifieri ma jimpurtax, sakemm naslu hemm ma jimpurtax. Il-gwaju meta inħossu li dija xi ħaġa straordinarja meta hija farsa għad-demokrazija tal-lum. Għaliex qed ngħidlek? Għaliex li inti ikollok re li jiġi appuntat l-ewwel nett għax ommu Reġina mela dat wielet lest ir-re ta' warajha bħalma ħajkun William. Ġifieri, din familja għandha xi ġenju, għandha xar widnejn, din familja pereżempju ma nafx, ġifieri dik hija ħaġa stramba. Fi żmien tal-lum demokrazija kulħadd jirrappreżenta lil kulħadd, xiġifieri jiġi xi ħadd. U t-tieni, kif jiġi l-isqof tal-istess re issa tinsix li r-re l-Ingilterra huwa flok il-Papa, il-kap tal-Anglikani. Mela l-isqof tiegħu li jiġi taħtu jgħidu hekk jogħġbok poġġili l-kuruna fuq rasi. U llum għandna waħda speru poġġija fuq Kamilla wkoll ta' ħajkollna tnejn. Mela hemmhekk li l-Knisja ixini l-Knisja bir-rispett kollu, ir-reliġjonijiet kollha tad-dinja huma xi ħaġa privata. Tkunx Kattoliku jew Buddist jew Musulman, hija ħaġa privata. Il-Kostituzzjoni tagħna tirrispetta r-reliġjonijiet kollha. Imma tibqa' xi ħaġa privata. Kif daqqa waħda isir l-isqof tal-post li jaħtar l-re, l-kap tal-istat li jiffirma l-liġijiet kollha. Mela dika li hija disastru. Is-sinti semmejt li hawn Malta kellna 3 stazzjonijiet tat-television għaddejjin dirett bil-funeral, isu waqfet id-dinja. Inti tiftakar meta miet id-Duka ta' Edinburgh. Id-Duka ta' Edinburgh miet fl-2021. Fi 17 ta' April għamlu funeral. U Malta l-istess waqfet biex tara l-funeral kollu, saħansitra kellna organizzazzjoni li marret gwarda manġa fuq dak l-iskandlu ta' 5 miljuni li xtrawa u 10 miljuni biex jagħmluha mużew sewa. U ġal anka l-tfal ipoġġu l-fjuri għax da kollu għam ftit ġimgħat hemmhekk da bejn il-49 u l-51. Aktar minn hekk, il-belt il-barraka ta' fuq sparajna 9 kanuni meta miet id-Duka daqs il-festa tal-Vitorja. Issu xi festa tagħna da, issa da d-Duka ma kellux jaqsam xejn ma' Malta ħlif kien jaħdem hawn il-Port il-Kbir wara l-gwerra. Imma il-iskandlu jikber u għaw naħseb jiena mhux iweġġa' qalbi niġġennen. L-iskandlu jikber għaliex dakinhar tal-funerali ġifieri nerġa' nfakkar in-nies 17 ta' April 2021. Kien għala eżatt 100 sena mejjet Manuel Dimek. Mala u xejn. Issa daqqatluh għax qatt ma ġie ħajjaw, kellu 60 sena. Kif se jirkeb dikinhar il-vapur biex 3 snin wara li spiċċat il-gwerra u l-priġunieri kollha kienu ilhom li marru snin li ilu żammeħ xorta għax il-Knisja ma riditux hawn. Sewwa, dan dikinhar ara x'kombinazzjoni miskin. Kellu jmut dikinhar li qalulu iva tista' tmur Malta u miet. Ma rikibx il-vapur dikinhar ara x'kombinazzjoni di jiġik sospettu minn x'imkien. Issa dikinhar dan patriot Malti da li tkellem fuq l-indipendenza fi żmien l-Ingliżi u batuh l-Eġittu minħabba fek. Da dikinhar jagħlaq 100 sena ħadd ma ftakar fih. Ħadd ma poġġa kuruna quddiem il-monument, marru 2 ta' wara għax għatta jien fil-Facebook. Tkazajt bl-istat ta' Malta li nesa għal kollox li l-patriot tagħna feluq il-100 sena minn mewtu u ftakar f'Duka imma ntux jaqsam magħna. U għamilna trasmissjoni bil-funerali u fjuri wara l-bibien.
Da pajis miġnun, ta' issa jek tħares lej il-belt, għanna xi ħaġa għadha ħajja sal-lum. Il-belt il-barrakka tisfel, hemm mosolew fih darbtej daqs dan l-istudio. Mosolew, taf x'inhu mosolew bil-kolonni, bit-tinda tiegħu. Għal Alexander Boll, l-ewwel kummissarju f'Malta tal-1800, huwa miet mill-1810. Da kien eżilja lil vassalli patriotti ieħor, lil vassalli. Eżilja ħal-omru, imma wara 20 sena ħafirlu. U ġi miskin da marrit minn Franza, ġi lura. Mur il-belt kollu. Monument li vassalli ma sejbx, imma l-monument ta' dak li keċċieħ. Għanna mosolew. Daw xinu, ġenda xinu. Għaw pajjiż li jagħmel monument lil-barrani li kastigali l-patriotti għaj. U l-patriotti għaj ma jider imkien. Fil-fat nejt kultant min jaf kem jitqubina daw. Ma wara l-kwinti jgħidu. Ara, jek tridhom jitqubina nsemmi aktar Reġina Vittoria, sewa, taħt patatta il-Reġina Vittoria fe edha bil-qeda fi Pjazza Repubblika biex taxxaqan, ara kif jista' jkun ikollok Reġina ġo Pjazza Repubblika. Meta r-Repubblika m'għandix irġejjen, sewa, Presidenti kollha. Taf xem taħt patatta eżatt mal-pedestal. L-unika arma ta' Malta fil-pubbliku l-Belt Valletta. L-unika waħda. U jekk inti ma tridx kunċert jew tiċċerta ruħek jitqux bina jew le, bil-Franċiż fil-gwidi tat-turisti li jiġu jarawha li jidħlu l-belt, hemm miktub li jekk tittara l-unika arma ta' Malta fil-pubbliku l-Belt Valletta fittex id-derrière tar-Reġina, bil-Franċiż derrière ifisser sew ċaffarijiet. Il-warrani u wara. Ġifieri qed jużaw dak li jgħidulu double entendre, doppju sens. Sewwa biex jirredikolawna. Xi ħadd fid-dinja ilha hemm di mill-1891. Ilha hekk dak iż-żmien kollu. Kif ħadd ma jistħi? Kif ħadd ma jiddejjaq? Għas jekk ma jridux inneħħu r-Reġina minn hemm għax jien nemmen għandha tmur Hastings jew Victoria Għawdex jekk jixtiequha. Imma għall-inqas neħħi l-arma minn taħt patatta. Għax hija insult f'wiċċna. Ilha hemm mill-1891. Issa meta konna taħt l-Ingliżi ngħid kienu qed jilaqgħu mela ħaqhom poġġew ilna hemm. Imma llum indipendenti, Repubblikani. Ħalħallu hemm għall-qasem mhux ħadd jeħħiha minn hemm. Biex ma nibqawx naqgħu wara dik kollu. Mhux hekk. Issa llum li għadda daqsxejn żmien ukoll aħna parti mill-Unjoni Ewropea, però hawn min qed jargumenta li m'għadniex daqshekk ħielsa. Issa dal semmejt kollu inti jurina kemm fil-fereta konna ħielsa. Tul dawn l-snin il-mentalità almenu żgur li le. Ir-Renju Unit ħareġ ukoll mill-Unjoni Ewropea. Taħseb però min jargumenta li hemm wisq intħil milli hu f'ċertu affarijiet jien nemmen li hu vera speċi xtiekol xċertu affarijiet voldri jidħlu naħseb iż-żejjed. Taqbel ma dal-argument jew illum verament aħna ħielsa. Mela, ħanibdew l-ewwel nett is-suġġett interessanti immens l-argument, tantu hekk li jien fil-ktieb tiegħi ir-raba' kapitlu Malta from London to Brussels. Ġifieri għamilt kapitlu sħiħ fuq hekk. Kif tolqotni lili? Mela, jien l-ewwel wieħed pro-Ewropa. Jiena ħafna jgħiduli għax tħobb il-Franċiżi, ma jien ħobb Italjani wkoll pereżempju. Ma l-Ewropa nħobba jiena nafli. L-Ewropa hija l-bennina u l-Mediterran huma l-bennina taċ-ċiviltà. Kien hawn il-Griegi, il-Rumani u x'vera. Għamlu dik iċ-ċiviltà li għandna llum. Il-bini, il-mod ta' għajxin, mod kif nitkellmu nagħmlu l-politika. Tallimna minn ġol Ewropa, u għallimnija d-dinja kollha, ġifieri. L-imperi kollha mill-Ewropa ħarġu. Bil-banda l-oħra, f'dal argument li nagħmel fil-ktieb, jiena tisu l-Maltin ma sapportewx ikunu indipendenti. Għax kif telqu l-Ingliżi fil-79, fl-1979, mhux vera, il-jum il-ħelsien, fl-ewwel ta' April, kif telqu kemm għaddew snin sal-2004. Kull ma għaddew 25 sena. Mela, isu l-Maltin, dejjem konna irdu li rridu nkunu għarrasna, rridu nkunu ħilsa. U wara 25 sena bżajna, morna niġru ximkien ieħor. Mela dak l-argument jeżisti. Biss bil-banda l-oħra tittara oħra. Meta konna kolonja, konna inferjuri, konna taħt, mhux daqs, taħt l-Ingliżi, kienu jiddeċidu huma għalina. Tagħhom kien jgħidli missieri għal jaħfirlu, meta ngħidlu pa' kif hemm il-bandiera tal-Union Jack fuq Kastilja. Kien jgħidlibni għax hawn tagħhom.
Dejjem hekk kien jwieġibni missieri, u missieri kien ħobbhom l-Ingliżi għax il-gwerra u allura rom magħna jagħmlu sagrifiċċji, mhux vera, kien hawn 30,000 soldati batu l-ġoħ bħalna. Imma fl-Ewropa maħna taħt ħadd, fl-Unjoni Ewropea biex inkunu preċiżi, maħna taħt ħadd. Aħna għandna vot li huwa b'saħħtu daqs Franza, daqs l-Italja, daqs Spanja, daqs il-Greċja. Kollok il-mentalità spiċċat kieku li ma nilaqux. Le, appuntu, le, laħares. Imma bħala vot, meta jgħidu per eżempju da jrid jgħaddi plenarja, jridu jaqblu kollha biex jgħaddi, jekk Malta tajt ma naqbilx ma jgħaddix. Arax saħħalna. Di ma kenniex ma l-Ingliżi żgur. Sewa, ġifieri hemmhekk ħanibdew minn hawn maħna taħt ħadd. Issa, hawn min jargumenta u ma jfissirx li m'għandux biċċa raġun. Hawn min jargumenta li qisu issa qed nimxu wisq kif jgħidulna huma. Imma jien Malkem ħanajdlek il-verità. Meta nara kif aħna magħmulin il-Maltin, jekk ma jkunniex dil-Ewropa swiet għal xi ħaġa li tħallna fl-Ewropa jiswa li għandna qisu pulizija issa. Ġifieri fejn iżbaljaw tarhom joħorġu dikjarazzjoni, forsi fuqna iżjed. Sewwa għax jarawna żgħar ma jibżawx minna. Qabel ma jgħadduh fuq Franza jaħsbu darbtej jew il-Ġermanja għax jagħtu ħafna flus għall-Ewropa u Malta trilhom ġo rashom. Imma mill-banda l-oħra, dik qed iżżommna xi ftit jew wis fuq il-ponot ta' subajna assa li jekk jista' jkun ma nisbaljawx għax jgħajruna, ma nisbaljawx għax jagħmluna fil-grey listing jekk mhux huma l-Amerikani. Mela, inti bħala pajjiż żgħir se tibqa' tħossok iżgħar. Imma l-Ewropa, jekk inħarsu lejn l-istil tat-toroq, issa ħallejha li mbagħad imlejnihom bdal-karozzi kollha u l-istil tat-toroq mar il-baħar. Le, mhux hekk. Imma jekk hu stil ta' toroq, jekk hu stil ta' livell ta' għajxin, li ma ġarax fl-Ewropa jiddispjaċini ngħid illi l-pagi qatt ma ġew bħal tal-Ewropa. Il-pagi tagħna dejjem baqgħu baxxi iżjed. Jekk tħares lejn karozzi, aħna narawhom fuq ir-raj pereżempju li ġew riklamati l-karozzi. Għaliex il-prezz ikun irħas minn Malta? Għaliex? Tajt li għaxaw it-taxxa. Vera, u t-taxxa jagħmilha l-pajjiż. Imma jekk tħallna fl-Ewropa ma jixirqinniex il-pagi ftit inġibuhom dak il-livell biex aħna nkunu bħalhom. Ġifieri dik nixtieqha, imma mill-banda l-oħra, jiena nemmen kien hemm każ ieħor fl-2004 jekk tiftakar, jien ivvutajt għall-Ewropa. Nitkellem ċar għax jien l-Ewropa għatlek nara bħala il-modell ta' ċiviltà. Imma fl-2004 kien hawn argument ukoll. Kien hawn argument, jekk ma nidħlux fil-familja tal-pajjiżi Ewropej. Fejn ħaniġu? Għax aħna fil-Mediterran din li mu l-kontinent l-iktar viċin tagħna, l-Afrika. Jekk inti ma tidħolx fl-Ewropa, u aħna fl-Afrika mhux se nidħlu, speċjalment dawk li jaħsbu li aħna xi ħaġa aħjar minn l-Arab. Sewwa, jiġifieri hawn għandek assoċjazzjoni, għandek għaqda, għandek klabb għajdu li trid, li qed jiġbor fih nies li għandhom l-istess idejat. Għandna l-istess reliġjon più o meno kollha nsara fl-Ewropa. Għandek il-history, l-istorja samnija ħafna ma' Sqallija, ma' Spanja, ma' Franza, il-ħin kollu naqsmu l-istorja magħhom hekk tħares lura dejjem kellna x'naqsmu ma' dawk il-pajjiżi. Allura jiena nħoss li l-Ewropa tista' tkun ta' ġid kbira lina, irċifejna ħafna fondi mill-Ewropa, ħadd ma jiġħad għaw wisq fondi anke għall-edukazzjoni. Jiena għamilt dottorat l-Università, il-flus ħalsuhom lill-Ewropa. Jiġifieri tajt li għax tawk xi ħaġa li personali ma tawni xejn għax jiena ktibt it-teżi bis-saħħa tiegħi. Imma ippermettewli. Mela l-Ewropa tagħti ħafna opportunità. Mhux dejjem issolvi l-problemi, jaħdu l-immigranti. Qatt ma solvejnihom il-problemi. In-nies li hawn fil-Mediterran, it-Turkija, l-Greċja, Malta, l-Italja, l-Ispanja u Franza jaqalgħu fuq wiċċhom bil-immigranti ġejjin mill-Afrika. Sewwa, u l-pajjiżi ta' fuq. Qegħdin aħjar minnha u ma jaħdulniex minnhom għalkemm huma belaw pereżempju l-Ġermanja nafu fi żmien Merkel ħadet miljun. Jiġifieri imma dawk jużawhom dawk il-miljun għax għandhom bżonn in-nies. U jażluhom u għandhom bżonn in-nies. Għax ħafna jobs ma jagħmluhomx in-nies tal-post, qed naraw anke Malta. Malta għandna ħafna postijiet fil-kostruzzjoni, fil-caring tal-anzjani pereżempju,
fil-isptar għandna ħafna jobs maħniex nimlewhom bil-Maltin. Jiġifieri naħseb li l-Ewropa swiet. Li rridu noqogħdu attenti huwa li mhux għax qegħdin fl-Ewropa nipprofettaw ruħna u nużaw ħażin il-fondi tagħha. Jiġifieri il-fondi aħna Malta magħrufin fl-Ewropa li nużaw ħafna l-fondi. Kważi kollha naħseb li kollha dak għax għandna bżonnhom. Imma aktar ma nużaw dawk il-fondi, aħna aktar nistgħu navvonzaw. U llum għandek waħda tajba li fil-Parlament għall-inqas għandna żewġ partiti li t-tnej li huma jaqblu mal-Ewropa. U allura jiena ngħid ma għadix kwistjoni ta' żgur mhumiex jikkmandawna. Żgur li aħna stmati daqshom. U fuq kollox, għax ninsa ngħidha, fuq kollox Mezzola hija Maltija u hija l-President tal-Parlament. Ġifieri l-opportunità li tkun Maltija minn dal-ixkem pajjiż tal-Ewropa ħadnija wkoll. Però li jien naqbel perfettament miegħek li speċi l-Ewropa bħalisa ċiviltà li ngħixu fiha u ċertu drittijiet u way of living. U naqblu mal-istil tal-ħajja tagħhom. Dak huwa hemmhekk u huwa fatt ukoll li ħafna pajjiżi barra mill-Ewropa qisu ħaduha. Però ma jinkwidax jiena nara li dal-aħħar snin bej voldiri id-demographics li qed ikollna ġol Ewropa maħniex nagħmlu tfal bħal Ewropa. Kulħadd jixjieħ. Kulħadd jixjieħ. Jikbru l-pensjonijiet il-pejs. Qed jidħlu il-Macron u bħalissa. Qed jidħlu ovvjament miljuni ta' nies ġol Ewropa li għandhom ideat totalment differenti. Imma l-ħars ma jiġux u jaħdmu. Għax il-pensjoni. Ikonna problema. Jistgħu ħalsu huma. Però ma taħsibx li bla kontroll, qisu donna dil-ħaġa bla kontroll, timbidel ukoll il-way kif ngħixu fl-Ewropa u kif taħseb l-Ewropa u d-drittijiet u l-liġijiet eventually li ħanajdlek. Wadli jisu jien nara tmiem ukoll tal-Ewropa għax mhux tmiem ta' bdil forsi, bidla. Inti semmejt waħda tajba kontroll. Ġifieri jekk jisiru l-affarijiet bla kontroll ma jisirux tajjeb, imma ħanieħdu il-bdil ma tistax iżommu. Id-dinja tinbidel. Le dik qatt ovvjament. Il-popli tad-dinja mindu 40,000 sen ilu iċċaqilqu mill-Afrika u marru fil-Vant u mbagħad mill-Vant ġew fl-Ewropa. Il-bniedem dejjem jemigra. Aħna kollha li qegħdin fuq dil gżira ġejna 1000 sen ilu. Minn Sqallija konna Arab u Musulmani. U ġejna hawn. Fil-fatt il-kunjomijiet tagħna kollha Arbin, nitkellmu bl-Arbi, il-lingwa tagħna, u l-irħula u l-bliet kollha bl-Arbi. Ekku. Għaw Malta, mela ma nistax nixħadu għadi, 1000 sena, fis-sena 2048, jien ma nkunx għaw. Niċċelebraw 1000 sena mindu ġejna. Mindu ġejna għaw, kolli 120. Namlu programm ieħor. Ġifieri il-bniedem jimxi, javvanza. Tiftakar x'mewġa kien hawn mill-Italja anke minn Malta ta' immigrazzjoni minn sier l-Awstralja, minn sier l-Amerika, l-Irlandiżi jmorru l-Amerika. U l-presidenti bħal Biden, Kennedy mill-Irlanda. L-Ingilterra telqet mill-Ewropa, ma tantx marret aħjar, ħan niftehmu għax jedar kubteja llum fl-ekonomija l-Ingilterra. Ma rridux min joqgħod jikmandhom vera, imma ma jafux imexxu milli jidher għax baħar marru. Iżjed minn hekk biex wieħed ikun ġabar kollox. L-istess Prim Ministru Ingliż huwa Indjan. Li kien kolonizzat. Issa ħallija li hu miljonarju, imma kien kolonizzat. Indjan Indu. Huwa Anglikan da. Indu. Is-sindku ta' Londra huwa Indjan għaw Pakistan. Kan Pakistani, mela Pakistani u Indjan qed imexxu pajjiż tan-nemex ngħidulhom aħna. Sewa? Mela għaliex dawk il-pajjiżi, dawk in-nies li kienu taħt l-Ingliżi, ħafna minnhom marru lej l-Ingilterra meta emigraw bħal ma għamlu xi Maltin. U issa studjaw, mxew, talaw fil-wiċċ u ġew huma jikmandaw. Issa, Malta x'jista' jiġri jekk bħalma jiġri fil-pajjiżi tal-Ewropa pereżempju nsemmu il-Ġermanja. Ġermanja għandek 4 miljun torok. Żgur mala. Imma wara l-gwerra kieku ma kienux dawk it-toroq, min kien jibnilhom il-linji tal-ferrovija? Min kien imexxi ħwienet iż-żar? Min kien jiftaħ il-ħwienet bil-lejl? Kienu t-toroq. Franza għandek 60 miljun ruħ. 6 miljuni minnhom mhumiex Franċiżi, stok Franċiż, imma ġew jew mill-Afrika, jew mill-Ġamajka min-naħa tal-Karibew, jiġifieri
Issa dak tgħidli huwa ma dak kellhom imperu hija, mbagħad belaw in-nies tagħhom. Aħna ma kenniex imperu, konna taħt imperu. Kif il-qaddisejn għandna 100,000 Malti hawn barranin jaħdmu hawn, kwart kważi tal-popolazzjoni. Issa, kif semmejna l-biċċa tal-pensjoni, Alla ħares mawx ċertu barranin, għax kieku ħafna xogħol, pereżempju min jiġbor iż-żibel kuljum. Kważi ma tarax Maltin, id-drivers, ix-xufiers. Forsi il-biċċa kbira jkun Malti, mhux dejjem. Sewa, ix-xogħol tal-carers, ix-xogħol ġew l-isptar, mater dei, il-fattigi, il-nurses, hemm xi tobba wkoll. Mela, inti l-emigrazzjoni tgħin il-problema tkun l-ewwel net li ma neqfux. Jiġifieri wieħed irid jibda jistudja li issa daqshekk. milli jidher f'qajna issa, hemm bżonn nikkalkulaw kemm jistgħu veru jgħixu niesaw. It-tieni hija importanti ħafna li nintegrawhom. Issa biex tintegra lil barranin huwa li tgħallimhom il-Malti. Mentri maħniex nagħlmuhom il-Malti, jiena dal-aħħar rajt figura imorru l-evening classes tal-Malti. Xi 1000 ruħ hawn Malta, 800 minnhom biss barranin. Mela għandna 100,800 qed jitgħallmu l-Malti. Laqqas 1%. Li hija qatra, eżattament. Mela allura hemm bżonn nintegrawhom. Mod ieħor kif tintegrahom huwa li jekk għandek nies nafhom ħafna personali jien issa l-affarijiet tagħhom mill-Afrika pereżempju jew mill-Ewropa tal-Lvant, Serbja, eċetera. Tobba, professuri, naf ħafna nies jiena, ilhom 10 snin Malta. Lanqas biss jivvutaw fil-Kunsill Lokali. Iwa skużi, qed ngħix ġo raħal, qed inħallas it-taxxa, qed naħdem, insalvalek in-nies għax nagħmel l-operazzjonijiet sewwa. Iwa mbagħad tgħin il-vot tal-Kunsill Lokali, mhux qed ngħid ħanivota lill-Ministru, imma Kunsill Lokali. Ġifieri dawn huma affarijiet li rridu naħsbu fihom. Għaliex? Għax meta pajjiżi oħra, nieħu pereżempju Pariġi, Pariġi għandek il-banlieue jgħidulhom, il-banlieue huma dawk id-distretti barra mill-qalba, il-barra ħafna. Pariġi għandha 8 miljun ruħ. Sewwa, imma dawk li qegħdin fuq barra net ikunu ħafna drabi l-emigranti li m'għandhomx biex iħallsu il-kirja, sewwa, u jmorru fl-ar postijiet il-barra. Issa, meta l-dawk inti ma tgħinhomx biex jintegraw, x'jiġrilek isiru terroristi. Għax daw jibdew jindannaw li huma ilhom jgħixu 20 sena kellhom it-tfal qegħdin hemmhekk ġol pajjiż u mhumiex stmati u l-biċċa kbira jkunu l-ħabs għax jispiċċaw bla flus u jsiru kriminali. Qed tifhem? Jiġifieri inti hawn Malta wasal iż-żmien li nikkunsidrawha bis-serjetà. Isma' dawk li ilhom jgħixu ħafna hawn kif se nintegrawhom issa min jgħidlek ma rridux jiswed fil-Parlament ukoll għaliex le. Jekk da ħajrrappreżenta lin-nies tiegħu, da jkun jista' jgħinna fil-liġijiet li jintegraw magħna. Da rridu niftakru li l-Maltin dejjem ġew minn xi pajjiż ieħor għatlek 1000 sena ilu ġejna Musulmani Arab minn Sqallija. Imma ara kemm kien hawn skjavi Malta li qalbu r-reliġjon u baqgħu jgħixu hawn u saru Maltin. Ġieli kienu suwed. Inti meta tħares lejna l-Maltin u l-Awċin, ġieli tara wieħed ismar ħafna u ġieli tara wieħed bjont ħafna. Il-maġġoranza huma iktar bħali. Iktar somor. Allura, ġifieri biż-żmien niċċaraw għax imbagħad titħallat mal-bojot, titħallat mal-bojot u tiġi tiċċara l-ġenna. Ġifieri jiena ma narax il-ħażin l-ewwel nett li jrid ikun hemm ceiling, ġifieri hemm numru kemm nistgħu. Naħseb biżnieh issa, naħseb diskutajnija f'bosta programmi li qed niġibu 20,000 fis-sena m'għandniex infrastruttura. Jiena naħseb li ġaq biżnieh. Le, kważi kulħadd jaqbel. Irridu nagħmlu stop u bil-mod jidhirli jekk infhimt sewwa anke l-Ministru tal-Finanzi tal-lum qal li m'għadux iż-żmien li nibqgħu nġibu l-immigranti biex jaħdmu. Ġifieri bħal Mario jaqbel li jibqgħu jiġu, però dejjem qal irid ikun hawn l-ewwel l-infrastruttura mbagħad tibqa' ġib. Imma fejn tagħmilha din l-infrastruttura għandna biex nagħmluha din l-infrastruttura. Ma nafx kemm. Aħna provajna nagħmlu l-mudell ta' Singapore, meta fil-verità ma kellna xejn pjanat la għandna dixxilpina, u tieni kellna naqra ta' tabu li aħna għax drajna taħt l-Ingliżi, konna naħsbu li dawk ta' ġilda skura huma inferjuri għalina, aħna ħjar minnhom. Allura isna naraw iswed jaħasra, sa jaħasra naslu. Jekk ikun bil-ġuħ intu jiekol, imma ma rridux wara bibna.
Ġifieri aħna għadna b'dik il-mentalità tinsiex li l-Ingliżi daħlu l-iskjavitu fid-dinja tal-Afrikani li kienu jaħduhom bil-miljuni biex jaħdmu fil-qasab tal-qoton l-Amerika. Miljuni fil-fatt Karlu III qabel l-inkoronazzjoni għadu kemm wiegħed għax hum f'70 sena qatt ma semmietom il-kolonjaliżmu jew ir-razziżmu qatt ma semmietom għax minn għalija kienet għadha tgħix fl-imperu. Imma Karlu qal jien se niftaħ l-arkivi tal-kolonji, anke dawk ir-rjali, anke rjali. Għaliex, għax kull ma jgħaddi żmien qed jinkixef l-irrejiet kollha Ingliżi u l-irġejjen kellhom kollha mano impasta u daħlu l-flus jinvestu fil-beħ u x-xiri tal-iskjavi. Il-kelma razzista daħlu għal-Ingliżi. Għax huma bojot u jidrilhom jikmandaw. U s-Suwed kienet minn qas jaħsbu li għandhom ruħ, anke l-Knisja. Kienet temmen Kattolika, kienet temmen li dawk is-Suwed m'għandhomx ruħ bħall-annimali, ġifieri. Issa hekk hemm ruħ jew lejn ma nafx, imma mill-banda l-oħra, banda l-oħra qed juri li daw is-Suwed kien kulħadd jismhom ħażin. U aħna Malta kif taf kellna anke traċedji, jiġifieri meta qatlulna l-sisse żewġ żgħażagħ u ġifieri sempliċement minħabba r-razza, minħabba l-kulur tal-ġilda. Jiġifieri għandna bżonn nedukaw, imma fl-istess waqt għandna bżonn nintegraw. Għax tafx qed jiġri mal-kliem, jien u int qed nitkellmu bil-Malti bħalissa. Jekk inti kollok pjaċir tistieden wieħed barrani, kif jiġi bil-qeda magħna hawn? Ma jifhem xejn. Ikonna naqilbu għall-Ingliż. Le, jien u int naqilbu għall-Ingliż. X'se jiġri mill-Malti? Le, ovvjament. Qed tifhem xi rid ngħid? Fl-iskejjel, għaliex fl-iskejjel anke tal-gvern, anke privati, għandna ħafna anke fil-primarja tfal żgħar li t-teacher qed ikollu jgħallem bl-Ingliż biss. U tifel Malti li eluf tas-sena, tas-snin, ma jistax jifhem biżżejjed forsi ma jaħx bl-Ingliż biżżejjed. Qed niġrilna hekk, għax flok qed nagħlmuhom il-Malti biex jiġu bħalna, qed naqilbu għall-Ingliż biex niġu bħalhom. U hemmhekk ħadd jintilef kollox. Anke l-Malti jista' jintilef hekk noqogħdu sejrin hekk. Jiġifieri di hija disgrazzja. Imma mill-ġdid, pjan fejn hu l-pjan? Hemm bżonn pjan fuq. Le, pjan m'hemmx u biex inżid daqsxejn miegħek ukoll fuq l-iskjavitu li daħlu l-Ingliżi. Jiena għalija l-lum 1519. Jiena għalija l-lum il-ġurnata jekk ma tallimna xejn minn għandhom qed nagħmlu skjavi b'daw li qed jiġu bħall-Indjani minn Nepal u hekk daw qed iħallsu eluf ta' euro biex jiġu hawnhekk. Biex jiġu hawn. Iħallsu l-flus biex tal-liġijaw. U jibqgħu iħallsu ġieli commission lil min ġabu. Mhux hekk Voldri hija xorta. U mbagħad iħallsuhom mill-inqas possibbli. Issa ovvjament jiena dejjem hemm li għandu jkun hawn limit għal Malta ħabba s-sajż li jiena. Ma joġobniex li jkun pajjiż wis overpopulated, però tal-integrazzjoni illum il-ġurnata Voldri jkolli naqbel miegħek jekk daw b'xi mod mhux ħadd integrom. U l-integrazzjoni kważi trid issir bil-fors. Ma jistax jiġi barra li jgħid ħanejxa u ma rridx nitgħallem assolutament il-lingwa tiegħek. Le, jekk ma jogħġbux jitlaq. Jitlaq minn fejn ġie ovvjament biex inti jkollok. Imma biex joqgħu irid jintegra, irid jitgħallem il-Malti, irid jidħol fis-sistema tagħna, aħna nirrispettawh u nagħtuh l-impik, aħna nagħtuh il-vot meta jkun għamel iż-żmien biżejjed, imma xi darba jsir Malti. Ma jimpurtax. Biex forsi nżid ukoll xi ħaġa oħra, il-Prim Ministru Ingliż li huwa tad-discendenza Indjan. Jien kważi narah li da għandu element ta' nazzjonaliżmu iktar minn Boris Johnson, eżempju, kif kienu minn ta' qablu. U anka l-Ministru minn Isma' Boris Johnson kien l-arkas tad-dinja. Minn għalija l-Ministru tal-Intern tagħhom li hija wkoll minn għalija mill-Indja. Li dej, anka eżempju fuq l-immigrazzjoni jiet titkellem li isma' ma jistax ikun jidħlu bla kontroll, għax ovvjament ħanet il-fu. Le, il-kontroll huwa dejjem. Voldri inti 1000 tista' tintegrom f'sena b'xi mod jew ieħor. Irid ikollok jiġu 20,000 impossibbli. Irid ikollok l-istruttura. U aħna pajjiż żgħir, aħna ma nifilħux nieħdu ħafna f'salt. U allura kif għamilna naħseb dak kien żball li daħħalna ħafna f'salt biex inżidu d-dħul tal-pajjiż, daħħalna ħafna f'salt. Meta ġara hekk ma kienx hemm il-pjan, anke jekk kien hemm pjan ma segwehx. U allura spiċċajna għandna ħafna nies li huma barranin ma jitkellmux il-Malti qegħdin hawn mhumiex stmati jew mħabba pagi, jew inkella ħabba passaġġ biex ġew, jew inkella għaliex aqqas biss nagħtuhom vot, u allura qed jispiċċaw id-disprati.
Urdu naraw sa nagħmlu. Apparti mid-disperament qed imur ukoll kif qed inti l-Malti lura għax dali ġara d-domanda issa għall-bini hija kbar mis-supply li hawn. Ovvjament olew il-prezzijiet. Għandna nies fi flettijiet joqogħdu 8 u 10, voldri l-standard of living niżel kemm tal-Maltin. U l-pagi. Għax illum jekk inti tkun xef ma' lukanda u jidirlek li għandek tieħu żieda u tmur tkellem il-prinċipala żieda jgħidlek itlaqa milli pjaċira b'nofs tiegħek. Mhux hekk inħaddem xi ħaġa. Jiġifieri hekk sejra dik tiġi indirizzata di l-problema, naħseb hija problema. Fil-fatt id-domanda li jmiss kienet xi ftit jowwis fuq din. U għafat li l-pajjiż qed jinbidel brata maġla ħafna. Pajjiżna volli inti meta tara l-ammont ta' nies li deħlin, fil-fatt 25% tal-popolazzjoni llum hija barranija. Dawk li nafu ma twildu ġaw. Dawk li nafu bihom għax min jaf kemm hawn iktar li ovvjament daw jaħdmu blak. Ma ssibhomx. Imma kwart tan-nies li jgħixu Malta llum minn nofs miljun ma twildux hawn. Li nafu ovvjament bihom. U di tidher li m'hemmx pjan li ħadd jaqaf. Jien għandi daqxej ta' tama, għatlek, jek Minister żball. Il-Ministru Caruana jidirli fil-Parlament, fi żmien il-budget jidirli jek qed niftakar sew, kien qal li l-politika li nġibu biex ngħidlek bla-doċċ ma qalx il-kelma, li nġibu kemm nifilħu, di ma jistax mun tibqa' mudell li jaħdem għal dejjem. U wkoll fil-fattu jiena naqbel miegħu kien qal affarijiet oħra speċi li ma jistax ikun li l-Ministri jibqgħu daħlu persons of trust bla doċċu. Ma dik hija l-amministrazzjoni. U xorta mhux jagħtu kasu da hija ħasra li personalment jien nara ftit abbuż anki fuq iċ-ċivil u żgur mhux hekk. ċivil. Inti fiċ-ċivil minn dejjem konna niftaħru li kellna l-aqwa nies. Kenna nis tal-affarijiet tagħhom u għad fiċ-ċivil, nis tal-affarijiet tagħhom responsabbli, kwalifikati, l-università ma ngħidlekx kemm noħorġu nies biex imorru jaħdmu fiċ-ċivil. Jiġifieri hemm nies responsabbli, hemm nies serji. Allura ma nifhimix. Kif inti trid iġġib in-nies tiegħek għax jaqduk, għax tafdhom u x'naf jiena u daw tinjorhom anke parir biss ħażin aħseb wara. U mbagħad jiġri l-abbuż għax inti tiddeċidija ma' sħabek li mhumiex fiċ-ċivil, taċ-ċivil għandu regolamenti ma xiex jimxi. Dak li għandek person of trust li jgħidulu għaw Malta, dak ma tistax, ma jkollux regolamenti partikolari. U allura naħseb janka di tiġi indirizzata xi darba, ma jistax ikun nibqgħu xejn biha li Ministru jkollu wieħed miegħu li jaqduh għax jafdhom u jafdhom bajn jaħmaluqa. Jiena naċċetta, basta huwa kapaċi, sewax mhux kapaċi, m'hemmx postum kien. Imma mill-banda inti tibqa' ddaħħal in-nies tiegħek u isek qed titħaq f'wiċċ dawk in-nies kollha kwalifikati li għandek fid-dipartimenti. U dawk ixirqhom li jkunu huma li jmexxu meta jmexxu ċ-ċivil għaw Malta meta jmexxu huma skemi u ikunu ħafna iktar serji għax huma attenti li ma jiksux ir-regolamenti. Mela, u fatt li l-pajjiż tagħna qed jinbidel brata maġla ħafna kif tkellimna ftit ilu. Fil-fatt 25% tal-popolazzjoni huma barranin. Issa, aħna diġà għandna problema bil-Maltin li tipo l-mentalità ta' kolonja tagħna ma spiċċax. Ħatkun iktar diffiċli b'daw il-barranin kollha li ġejjin għax tipo. Iva u le għax il-borma mħawra kif jgħidu. L-ewwel qed naqbel miegħek ma l-istqarrija li tajt li Malta qed tinbidel brata maġla u aktar ma jgħaddi żmien din ir-rata ħadd tkompli teffettwana. Għal ħafna raġunijiet waħda minnhom pereżempju huwa l-internet ma naħsbux fiha imma l-internet tant sar għadna mal-bqija tad-dinja aħna konna gżira iżolata. L-aħbarijiet jiġu bil-mod. L-affarijiet jiġu bil-mod minn barra, nsiru nafuhom minn gazzetta, fl-antika għax-xejn kien jgħaddu x-xhur biex taġi aħbar. Illum instantanja, jiġi xi ħaġa ċ-Ċina 5 minuti ilu, nafu biha diġà. Jiġifieri Malta ingħaqdet bl-internet, ingħaqdet ukoll fil-kummerċ. Nafu li għandna ħwienet li qed ibagħtu fil-beħ għax kulħadd jordna bl-internet. Pereżempju s-safar. Il-biljetti illum mawx aġenziji iżjed tas-safar kulħadd tar-rasu bl-internet. Nixtru l-kodba. Jiġifieri l-internet bidli lilna ħajjitna. Hawn Malta hawn 85% l-ogħla fl-Ewropa, 85% qegħdin fuq l-internet. Facebook huwa wieħed mill-ogħla fl-Ewropa. Ovvjament dan huwa sforz l-iżolament.
Mhux hekk għax ma. Għax aħna ma tistax taj taqbad karozza u titla sa Pariġi u sa Ruma biex tara x'inhu jiġri hemm u ssir taf ħafna affarijiet. Le, aħna maqtuwajn bil-baħar madwarna. Allura l-uniku mezz li għandna biex ninaqdu mal-oħrajn nagħmlu dak li kien qal darba Marshall McLuhan fl-1962 li bis-satellita, dak iż-żmien kien hawn is-satellita da tibda Telstar hekk tiftakar. U fil-1962 qal id-dinja ħassir villaġġ globali, a global village. U veru, kellu raġun, dak iż-żmien kien hemm il-gwerra tal-Vjetnam u filli l-gvern qed jixbor kemm Alla ħalaq żgħażagħ Amerikani jibgħathom il-Vjetnam u daw imutu u l-poplu rrabjat u filli f'daqqa waħda bis-satellita dew jarawhom imutu għax tista' minn hemmhekk bil-kamera titrasmetti dirett għall-Amerika. U waqfet il-gwerra u waqfu l-filmati. Mhux hekk ovvjament. Għax induraw li huwa żball. Mela allura Malta ma tistax ma tinbidilx, aħna maħniex ġobozza. Le, mhux hekk. Għalkemm għandna dik li jgħidula l-Ingliżi islandness il-jite bil-Franċiż, ġifieri. Aħna imbatu bħala gżira, nafu l-xuxin, iżżewwiġna l-xuxin, għalkemm minn żmien neerdantali, minn żmien il-megalitiku, żmien il-bronz, Malta sabu fl-Oqbra, sabu li ħafna Malti kienu jżewġu xuxin. Hawnhekk 4,000-5,000 sen ilu kienu jżewġu xuxin, għaliex kienu jaqtaw qalbhom milli baħru pereżempju, x-xitwa ma tistax. Tiddobbab li hawn. Allura l-pajjiż fih innifsu, dejjem ħares il-ġewwa. Sewwa, issa m'għadniex hekk. Inftaħna beraħ, ġej kulħadd. Aħna miftuħin, aħna nsifru, aħna nbidlu, aħna naraw l-internet, mela Malta qed tinbidel. Issa qed tinbidel ukoll għax ġejjin fiżikament in-nies hawn biex jaħdmu. Fil-fatt hawn nirrifletti ftit nagħmilha anke f'dal-ktieb. Jien nirrifletti ftit. Fi żmien il-kavallieri kienu jiġu ħafna barranin, għax il-kavallieri kellhom il-flus u filli ħajibnu berġa, u filli ħajibnu palazz, u filli ħajibnu San Ġwan, u filli ħajibnu villeġġjatura, u tant kien hawn xogħol. Li kellna żmien b'xi 10,000 skjavi jaħdmu Malta. Sewwa barra l-Maltin, jiġifieri. Meta ġew l-Ingliżi waqaf kollox u bdiet l-immigrazzjoni bil-maqlub. L-Ingliżi kienu jgħidu dal-Maltin għandhom familji kbar. Mela minn għandu familja kbira ara jsibx jemigra. L-ewwel bdew imorru bl-eluf fl-Alġerija. U bdew imorru bl-eluf fl-Awstralja. Bejn l-1937 u l-1952, ġifieri kemm qed insemmu 20 sena? 20. Sewwa. Taf kemm emigraw minn Malta bejn l-Awstralja, l-Alġerija, l-Amerika. Taf kemm emigraw 152,000. Li għal dak iż-żmien li kienet nofs il-popolazzjoni. Nofs il-popolazzjoni ta' snin 50. Għaliex għax l-Ingliżi ma kienux joħolqu x-xogħol. L-Ingliżi jekk hawn wisq imorru. Dik isolvu għall-problema u dejjem waħlox il-Maltin ishom fnik ikollhom ħafna tfal. Dik problema. Sewwa? Issa illum ġifieri l-Ingliżi telqu qed nerġgħu nġibu ħaddiema mela l-Ingliżi kienu żbaljati sewwa li ma ħolqux ix-xogħol għax huma biss daw li emigraw kif waqfet l-immigrazzjoni reġgħet, anzi bil-maqlub ġejjin in-nies. Mela u n-nies kif tkellimna għandna bżonnhom daw il-barranin sakemm ikunu kontrollati, sakemm jintegraw, sakemm jidħlu magħna, jagħmlu sens, isiru Maltin, min jogħġbu joqgħotaw. Għax hawn oħrajn immigranti u inti naħseb taqbel miegħi. Hawn immigranti li jiġu hawn jagħmlu sentejn tlieta. U jieħdu dik l-esperjenza pereżempju ta' nurses u mbagħad imorru l-Ingilterra japplikaw għax hemm paga aħjar u forsi għandhom il-familja jirranġaw. Ġifier mhux kollha jibqgħu hawn, imma dawk li jibqgħu hawn misna nintegrawhom aħjar. Issa Malta qed tinbidel ukoll fil-mentalità. Ġifieri għalkemm bqajna mentalità Brittanika tal-kolonja, imma ftaħna għajnejna ħafna affarijiet, nsemmu pereżempju waħda li kulħadd jaqbel naħseb magħha. Qabel anke fl-Ewropa kienet, imma Malta damet ftit iżjed, qabel kulħadd imur il-qudies il-ħadd. Illum niżiet għal xi 37%. Ekku. Sewwa. Fl-Ewropa qiegħda 5%, 4%, ġifieri għadna ma wasalniex imma lemm mixin. Mill-banda l-oħra għax kienet hekk, kienu kun hawn kwistjonijiet li jekk off ma jridx il-bikini fis-snin 60 da qed ngħidha kien ħaqta ġifieri. Jekk ma jridx il-bikini, mela inti tħel multa jekk tilbes il-bikini.
jekk inti tixtri gazzetta Angliża u f'page 3 jkun hemm waħda sidira barra, mela jew jaqtawilek bl-imqas, jew jadduha bil-faxxi suwet bil-ġemmarker. Ġifieri, dawk jgħidulu stat konfessjonali. Ġifieri da aħna maħniġu konvent. Mhux hekk. U da iċ-ċensura se jbusa l-aħħar kif jiġi biex jibusa fil-film jaqtawa. Dan ħaqtom jillembas il-belt. Kont għadni teenager. Ġifieri, ġraw. Sa kien hemm liġi fis-67 minn għalija jew 66, kien hemm liġi l-Kummissarju tal-Pulizija iddikjara li m'hemmx tanniq u bews barra fit-triq. Barra fit-triq. Jien kont għadni żagħżugħ il-mara li mbagħad iżżewwiġt qed inżomma minn dara hekk ġie surġent tal-Pulizija jtaptap li kelli xi 17 sena 18 sena. Tap li neħħidejk minn hemm. Neħħidejk minn hemm. Żomma da konti. Qiegħed ma tfajla qalbi. Ġifieri, kont ktib poeżija jien li jekk insifer, xi ħadd isifer, qas nista' nbuksu l-airport jien għax jarrestawni. Ġifieri, dak konna pajjiż vera lura. Tal-Medjuevu. Tal-Medjuevu. Tant konna lura illi dak iż-żmien l-Arċisqof Gonzi li żamm lil Malta lura fir-reliġjon fi żmienu, sewa spiċċajna biex għamil drup lil min jivvota partitu mhux ieħor li hija redikola wkoll. Għaliex il-politika u r-reliġjon huma żewġ affarijiet separati li minħabba fihom kaċċejna l-Franċiżi għaw sewwa dik li sema ridithom. Meta sena qabel ara kemm bqajna lura di bħad divorzju. Fi żmien il-Franċiżi kien hawn id-divorzju. 200 sena ilu, aħna daħħalni fl-2011. Mhux biex ta' 200 sena ma wara. Iġifieri, iż-żmien ma jżommu ħadd, ħaninbidlu. M'hemmx dubju li se ninbidlu. Imma issa fil-bdil kollu li nagħmlu, ħaġa li ma tinbidilx huma l-valuri. U jiena naf għax tkellimna jien u inti l-valuri huma il-qafas tas-soċjetà. Jekk aħna maħniex kapaċi narfu it-tajjeb mill-ħażin, issa jien qed ngħid tajjeb u l-ħażin, mhux tagħmel ġnub jew le, aħna qegħdin ngħidu jekk tħobbx lill-artek, jekk tħobbx il-pajjiżek, jekk ma tobbodx u tweġġax in-nies, daw l-affarijiet umani, għax daw umanistiċi wkoll, mhux reliġjon biss, daw l-affarijiet irridu nitalmu nagħmluhom permezz tal-edukazzjoni. U għalhekk l-edukazzjoni għandna bżonn f'riforma fl-edukazzjoni, speċjalment maż-żarnet, li intellawhom mhux iffissati fuq affarijiet li mhumiex importanti, bdejt insemmi pereżempju taħli 15-il ġurnata talmu jikteb leffe, meta daħa juża l-keyboard, fissazzjoni, ftit kuluri u wara xef pinġi, staqsih naqra fuq il-familja, staqsih fuq il-mart, x'jaħseb tifel ta' 6 snin, 7 snin, 8 snin, kapaċi jaħseb u jitkellem. Ġifieri għandna bżonn illi aħna nersqu lejn il-bidla bi-sfida. U biex nersqu lejn il-bidla bi-sfida, irridu narfu li dan huwa pajjiżna u l-ewwel irridu nħobbu lilu. Inħobbu pajjiżna, jekk maħniex lesti inħobbu pajjiżna. Għaliex spiċċajna bil-konkret kullum kien. Għax ma nħobbuhx pajjiżna. Għax niġu nitmelħu ta' warajna u se jsibu ħdura fejn imorru jieħdu n-nifs. Għax niġu nitmelħu jekk jibqa' xjola l-bini u x-xemx ma tasal qatt fit-triq. Jew inġibu t-turisti u fuq il-kosta tal-baħar, fix-tajta tal-baħar qasem xemx u daw jiġu sunbathing, jiġu biex ix-xemxu. Ġifieri, għandna ħafna affarijiet li mhumiex f'posthom. U naħseb wasal iż-żmien li inħarsu lejna nfusna minn ġewwa u ngħidu isma' il-ħajja tal-Maltin mhijiex minn elezzjoni għall-oħra. Il-ħajja tal-Maltin hija fit-tul. U inti semmejt tajjeb ħafna l-valuri u l-valuri jiena jimminix wieħed prattikant far from it, imma ċertu valuri. Ma l-valuri mhumiex reliġjużi, il-valuri huma morali. Dak li kont ħanejdlek, però donnu ċertu valuri tlifnihom jien ftit ilu ġara każ Malta u bil-Malti bqajt imbellaħ u vera kont irrabjat. Li jiena, ovvjament di tallemta minn ġoddar u anke ġol iskejjel. Dak iż-żmien, illum ma nafx għadix issir. Mara pregnant, talat fuq xarabank. Xarabank sieħ ma għamilha ħadd. Inkredibbli. Kalla tieqa' fix-xufier qaltilhom jew mhux ħankompli. Insu mara, jekk ma tqabel xi ħadd tiqomel dil-mara. Hija Fadrija xi ħaġa. Ijaru Fadri kemm il-Maltin li kien hemm fuq ix-xarabank u kemm il-barranin li qed inġibu li daw għalihom. Mhux kollha, ara jiena qod taslima u nuża trasport pubbliku. U llum jiena anzjan, naħseb sewwa. Nipprova ma ħossnix imma tkun ħrafa, għandha 75. Ma tibqa' tgħix il-ħajja anzjan żgur se kemm għandi s-saħħa nuża. Imma l-verità hija ġieli ninnota kif qed tajt inti ħafna Maltin askas. Ġieli ninnota ikunu
barranin, anke Afrikani, Ejja, Sowet ġifieri, u taraħ umlek u jinsisti, għax jien ngħidu ok, speċi. Imma jinsisti mija biex noqgħod bil-qeda jien f'postu. Biss fost il-Maltin, iżda Maltin, ħafna għennet illum kulħadd bil-headphones ma' widnieħ. U qed jisma' l-mużika ma' fuq il-mobile jew xi podcast, eċetera, allura mhux qed jagħti każ qasja fejn hu qiegħed fid-dinja. Dik ħażin. U dik ġejja mill-familja li żjed minn ġoddar, għax inti daw l-affarijiet tal-limhom id-dar. Issa l-iskola għalkemm aħna ngħidu li s-sistema edukattiva trid tiġi riformata, imma hemm ħafna teachers tajbin, it-teachers tajbin jgħallmu tajjeb. Il-problema hija taf x'jgħidulek it-teachers jgħidulek ħija x'aħna għandna sillabu, is-sillabu jibatulna mid-dipartiment. U bil-forsi dan irridu nagħmluh, jekk ma nagħmluhx jien m'iniex teacher tajba għalihom, u allura ħaniġi fl-inkwiet. Jiġifieri daw irridu jlaħqu il-pages kollox irridu jlaħqu. Fil-fatt anke naħseb in-nuqqas ta' teachers li qed ikun hawn ħabba di wkoll għax il-kreattività ta' teacher qatlu ielu, bil-forsi sak robot. Id-dwejjaq tad-disciplina wkoll. Speċjalment meta jidħlu fis-sekundarja, għaw skejjel li kollhom teachers li anke jiġu violentati u donnu dejjem ngħidu ħanamlu xi ħaġa u fil-verità. Mhumiex ir-regola imma sfortunatament qed jikbru. ħafna studenti li konna naraw sejrin għal-karriera ta' għallima qed joqsu għaliex jgħidulek battikata għal-paga li ħanieħu mhix valla pjena, nsib ġobbi. Ġifieri irridu għalhekk il-valuri hemm jidħlu inti titpoġġi kollox fl-istess basket u tara li kollox huwa mwieżen, kollox huwa f'postu. Issa forsi qed nkunu utopja, qed ngħidu kollox ideali. Imma inti titlaq minn x'imkien. Tagħmel l-ideali mbagħad tipprova timxi lejh. Titlaq mill-ideali u mbagħad ipprova ersaq kemm jista' jkun qrib. Issa fl-Ewropa għalmenu jien notaħħa xi nħobb insegwi news ta' barra kemm jista' jkun insegwi kollhom kien x'qed jiġri u naraw bosta protesti tan-nies. Volderi Pariġi kuljum. Pariġi tista' tgħid kuljum fuq kull ħaġa, però bħalissa jisa l-iktar li qed taħraq hija dik tal-età tal-pensjoni li jridu jżiduha. Ħaduha bi kbira. Għalfej taħseb imma li kull bidla tista' tgħid li jkun hawn ngħidu fl-Ewropa kollha mbagħad forsi tinferex mad-dinja. Dejjem jisultaw il-pajjiżi l-kbar jridu jkunu donnu aħna kulħadd igerger kemm qed tolha l-ħajja li t-toroq qed jonqalgħu fl-istess ħin qasna fuq xi m'hawnx problemi, però protesti ma ssib imkien. Aw Malta mill-inqas. Li għandek graffiti, għandek ir-Repubblika. Dawk li ngħidulhom laqdiet ċivili. Għandhom in-nix tagħhom. Flimkien għall-ambjent aħjar, dawn li ċaqilqu ftit il-protesti. Il-bqija donnu xejn. U dan l-aħħar żdiedu ftit ħankunu pożittivi. Imma ħanamlu pajjiż. Per eżempju, jekk tuħu Franza kien hemm rivoluzzjoni Franċiża. Fl-1789 qatlu anke ir-reġina, ġifieri Franza qiegħda fl-ispirtu tagħhom jekk ma naqbilx mal-istat, mal-politiċi niġi nitmellaħ ħaninżel fit-toroq u nipprotesta. Franza wkoll għandek il-unions, is-sindakati organizzatissimi. Malta jumma n-dejaqx nejt mixtrija, kollha pratikament. Malta forsi kelma naqra goffa, ma mill-banda l-oħra. Irdu noqogħdu attenti li anke kif smajna dal-aħħar ikunu mexxejja fil-unions. U kollha bix-xogħlijiet li jagħtihom il-gvern jew boards. Ġifieri dika ma naħsibx li naqbel magħha jien personali, imma kulħadd għandu l-idea tiegħu. Biss il-unions Malta għandna oħra tajba biex ma ngħidux kollox ħażin. It-tajba peress li pajjiż żgħir u kulħadd jaf il-kulħadd, il-unions jagħmlu ħafna xogħol fil-kwiet mingħajr frattarija. Ġifieri jġibu ħafna drittijiet tal-ħaddiema mingħajr ma jagħmlu l-strike, mingħajr ma jieħdu azzjoni industrijali. Jien missieri kien delegat tal-Workers Union fejn kien jaħdem għal jaħfillu 43 sena, ma mhix azzjoni waħda, kollox kien iżolvi. Ġifieri hemm dal-ispirtu fost in-nies tal-unions hawn Malta u nammirhom għalih jiena għaliex jippruvaw jevitaw anke rajna dal-aħħar azzjonijiet pereżempju tal-infermiera sewwa u l-qbiela. Għadu attenti ħafna fejn imissu li ma' dipartiment u mhux ieħor biex il-pazjent ma jitfaqx. Meta taqra x'qed isir l-Ingilterra meta għamlu l-strikes, xejn diżastru. Bl-ITU kollox strike. Tmut. Tomba joħorġu strike. Ġifieri huma iktar akkaniti barra. Tinsix ukoll li aħna Malta kulħadd jaf il-kulħadd. U jekk jiena mmur bi strike
u jimmarkani xaħat u dak ix-xaħat li wassala għand il-kap tiegħi u dak il-kap tiegħi ma jaqbilx miegħi fil-politika u jwaħħaluli bil-Malti. Mhux hekk Tiġri, barra ħafna nies ma jafux il-xuxin għax il-pajjiż kbir. Allura tagħmel naqra arja iżjed. Dak kollu jxiswa. Issa Franza jien ma naqbilx li għandhom jagħmlu daw il-dimostrazzjonijiet, violenza xejn. Imma anke ma jagħmlu ħafna dimostrazzjonijiet Franza minħabba din imbirka pensjoni, il-Franċiżi jridu. Macron irid li minn 62 titla' 64 sal-2030. Iġifieri meta l-Ewropa kollha qiegħda 65 kważi, inkluż aħna. Anke iktar. Sewwa anke iktar. Allura, skużi, min se jħallas għat-taxxi? U Macron qed jabbuża għax jaf li ma jistax jerġa' joħroġ għall-President. Żgur allura. Biss mingħajr ma jaf jew jaf mhux qed jagħti attenzjoni biżejjed qed jagħti gambet tal-partit tiegħu għax di se jpattu jienu l-partiti tinsiex li dawk in-nies li hemm fit-toroq fi Franza l-iktar li huma aspirati mill-partiti tal-komunisti sewwa fil-Parlament. Ġifieri qegħdin mal-unions biex jippruvaw il-gvern ma jħallux jerġa' iġib il-maġġoranza. Hekk nieħdu l-Ingilterra, issa l-Ingilterra hija l-omm tad-demokrazija, tal-limna l-Parlament demokratiku fid-dinja. L-Indja ma mexxitiex bil-demokrazija, ma tagħta Parlament demokratiku. Malta ma mxiet b'ċerta demokrazija, imma wkoll għalmitna il-Parlament kif jimxi. Ġifieri l-Ingilterra mela għandha fejna fin il-pedigree ta' dik li hija demokrazija rappreżentattiva, mentri x'għamlu nhar is-Sibt. Nhar is-Sibt qed ngħidlek ftit ġranet wara s-6 ta' Mejju, meta ġiet l-inkoronazzjoni. Daw kien hemm il-grupp jismu Republic li naħseb Malta ħadu nisemmina. Sawa, Republic huma anti-monarkisti, mela ma jaqblux mar-re, ma jaqblux li jkun hemm ir-re, iridu president fi kliem ieħor bħalna. Daw fl-Ingilterra huma biss 27% s'issa, bej 27 u 30% li ma jridux ir-re. Ma viċin it-terz diġà. Qabel qas kienet tissemma, ġifieri illum kibret. Imma nhar is-Sibt dikinhar tal-inkoronazzjoni, daw kellhom il-permessi kollha mingħand il-pulizija bdew id-diskors 4 xhur qabel biex jinżlu minn fejn tgħaddi l-proċessjoni famuża tar-re u r-reġina, jinżlu bil-plakard sofor li tajt Not my king, mhux ir-re tiegħi, u joqogħdu jipprotestaw u jgħidu jibbujjaw biex juru li ma jaqblux mar-re. X'għamlu l-Ingilterra? Għaddew liġi 3 ijiem qabel li din liġi tista' tarresta lil dawk li ħajamlu dimostrazzjoni, mhux qabatthom fid-dimostrazzjoni illegali, li ħajamluha u għax għandek suspett li ħajġri xi ħaġa, tarresthom ma ħallhomx jagħmluha. Alla fuq tajthom permess, il-pulizija tagħhom il-permess. U daw arrestaw 6 minn din l-Aqda Republic. Qabel waslu fil-post. Waqfuhom fit-trasport u arrestawhom bil-lider b'kollox. U arrestaw 50 oħra mill-protesti u f'daqqa waħda irtiraw il-permess mela ġiet illegali. U din mhijiex demokrazija far from it. Ġifieri dawn li jgħalmu l-demokrazija lid-dinja. Kulħadd fejn jaqbillu donnu qed iġebbet. Biex hekk jien nippreferi li l-Franċiżi m'għandhomx raġun forsi u qed jipprotestaw u ħadd ma jżommhom milli dawk li għandhom raġun kontra l-monarkija u inti tipprova żommhom għax qed tibża li ir-re jara kikraħ, ġifieri dal-gvern qed jibża mir-re wkoll, il-Parlament qed jibża mir-re. Kull m'għamel il-Parlament malkemm it-tlieta ta' qabel l-inkoronazzjoni stidnu reception. Mhux hekk. Hemm biss daħal il-Parlament l-inkoronazzjoni. Inti taraħħa xi ħaġa pożittiva, eżempju Franza hemm Le Pen b'saħħitha ħafna bħala partit. U issa daħlet ma' tal-Unions. Issa konġi għalija jiena fil-grupp. Inti taraħħa xi ħaġa però pożittiva li nies li għandhom ideali differenti. Però jekk jemnu fan partikolari jaħdmu fl-imkien. Di donna Malta jew aħmar jew blu bil-fors m'għandekx option. Hemm raġunijiet ta' ħanibdew b'Le Pen. Le Pen u missiera sewwa, imma Marine Le Pen l-ewwel nett hija ta' razza Maltija. Għanda xi bużnanna li kienet Maltija. Imma apparti dik, Le Pen tinsiex li ġa darbtej b'missiera b'kollox jippruvaw joħorġu għall-presidenza u fl-aħħar jingħaqdu l-partiti l-oħra kollha biex ma jħallux titlaq għax jibżaw mill-far right dak li huwa l-estrem lemin, qed tifhem. Issa dal-aħħar l-ewwel ma kienitx ma daw tat-triq tal-protesti, imma fl-aħħar daħlet magħhom għax jaqblilha ta' kwista voti. Mhux hekk minn hemmhekk ukoll. Macron kien salva fuq tal-Gilets jaunes
ġifiri l-iżdieri sofor li kienu fit-toroq, salvatu l-pandemija. Mhux hekk lax. Ġiet il-pandemija waqaf kollox. Issa, ma nafx li ma pandemija ħatwaqfu, imma jkollna l-birds flu dal-waqt. Imma hu ingħata raġun mill-Kunsill Kostituzzjonali. Ġifieri di marret fil-livell li net ta' Franza, jekk il-liġi li jagħmel tmurx kontra drittijiet tal-ċivili tan-nies. U l-Kunsill Kostituzzjonali qabel li għandu raġun. U għalhekk irrabjaw iżjed daw tat-triq u fl-ewwel ta' Mejju tal-2023 dis-sena niżlu bruħhom u ġisimhom żewwa xridu l-qawwa. Issa qed jipprova jkellimhom, jipprova jara jċedix xi ħaġa minn dak li għadda diġà biex forsi jilħqu kompromess. Imma meta tara illi daw in-nies kollha li jipprotestaw u partiti li jingħaqdu Malta għaliex ma tiġrix. Ir-raġuni hemm tradizzjoni u fl-istess ħin hemm strateġija. Ħanibdew hawn. L-Ingliżi dejjem tawna kostituzzjoni illi ma jkun hawn l-ebda partit b'saħħtu ħafna hekk jista' jkun biex ma kienx jikkuntrarjhom. Sewwa ġifieri jista' jkun tiddividi impera. Iktar par-Rumani, iktar ma taqsam dik iktar aħjar. Fazzjonijiet iktar aħjar ħalli Divide and conquer. Divide and rule, ux vera, kif jgħidu. Ġifieri, dika kienet strateġija. Fil-fatt hekk tinnota wara l-indipendenza kien hemm ħabta fis-snin 60 kellna xi 5 partiti ta' Pellegrini, ta' Ganado, Kostituzzjonali, ta' Mejbil, Nazzjonalisti u Laburisti, 5 partiti. Ġieli kien hemm Tawdex ukoll, ġifieri 6 partiti, 5 partiti kienu tajbin. Iktar tagħmel saħħa li dak irid jiftiem ma' dan u allura jiġi l-kompromess. Imma biex ġara mis-snin sebgħin waqgħu żewġ partiti biss. U nieħdu l-alternattiva u l-Partit Demokratiku li issa naqdu l-ADPD. Xorta waħda jbatu. Anka kif inhom qassam il-distretti huma mqasmin li għalkemm iġibu kwota dal-partit żgħir. Ma jitilgħu xorta. Sewa ma jitilgħux għax maqsumin frammentati f'ħafna distretti. Dik maħduma u mhux se jbidlu għall-partiti l-kbar għax kif huma kuntenti. Issa l-partiti kbar jiġu wkoll. Għaliex Malta isu kollox maqsum fi tnej. Jekk tidħol ġo raħal, hemm ta' fuq il-każin ta' fuq il-każin t'isfel. Allura fil-partiti maqsumin fi tnej ukoll. Kien hemm żmien mal-Franċiżi jew mal-Ingliżi, mal-Kavallieri jew mal-Franċiżi. Dejjem sejrin hekk aħna. Imma dik ġejja li żjed. Anki għaliex il-politiċi jippreferuha. Il-politiċi hekk iridu, jekk mhix magħna kontra tagħna. Sewwa biex hu ħadlek il-vot u ġejt miegħu. Jekk ma taqbilx se jattakkak għax inti kontrija. U ma naħsibx ħansolvuha malajr il-biċċa xogħla u min qal jagħmlu partit ġdid, ġieli smajna dat diskors. Ibatu min jagħmel partit ġdid Malta, għaliex? Għax peress li Malta żgħira kulħadd jaf il-kulħadd huwa ħafna pjaċiri, kulħadd bil-qaddis jaf il xi ħadd. Jekk ikun partit ġdid li qatt m'għamel pjaċir lil ħadd, min tridu jivvutalu? Inti tivvota biex fil-Parlament ikun hemm xi ħadd jekk jista' jkun fil-Gvern li tafu u meta jkollok bżonn pjaċir tmur għandu. U dik ħadd tibqa' żomm iż-żewġ partiti b'saħħithom ħafna. Għax huma għandhom diġà l-esperjenza li jagħmlu lek pjaċir ieħor xi darba. Mela allura jaqbel li nerġa' nivvota l-Malkin għax dak nafu jekk ikolli bżonn xi ħaġa ħansibu. Di ħatibqa' taħdem u biex jiġi partit ġdid trid taqbad Macron ħasibha, meta Macron ħareġ l-ewwel darba, qabad biex mhux ħareġ in-nies ġodda, qabad ħafna minn partiti oħra, soċjalisti tal-lemin, qabadhom u saraqhomlhom u għamel il-partit tiegħu. Allura dawk in-nies kienu jafu diġà lin-nies ħajvutawlhom. Ġifieri kieku Malta ikun hawn partit, nittama ma jisparawlix iż-żewġ partiti. Kieku Malta jkun hawn partit li jgħid jieħu 10 minn hemm u 10 minn hawn, jaqgħadhom jieħux partit ieħor dak iwa. Jista' jirnexxi għax ikunlu n-nies diġà magħrufin mal-pubbliku. Imma jekk da ma jsirx u diffiċli jsir. Allura naħseb li b'żewġ partiti se nibqgħu fit-tul. Inti taqbel però kieku arġo Malta, għax kif semmejt tajjeb inti. Kulħadd jaf il-kulħadd, jaf dak il-Ministru li ieħor jaf ovvjament pajjiż żgħir. Li kieku kellna nivvotaw għal partit flok in-nies. Taħseb jgħin xi ftit.
Mingħajr id-distretti, ġifieri. Mingħajr distretti xejn. Min tofdar ma' ħoloma di, rrid jagħmilha għandi kull ma ħallux. Ma qablux miegħu. Li kieku bħalma nagħmlu tal-MEP. L-MEP jekk nagħmlu. Il-pajjiż kollu jivvota lil dak jew il-dak jew il-dak sewwa. Jien naqbel, ħafna, jien naqbel magħha u tivvota lil partit, pereżempju Franza, jivvotaw lil partit ukoll. U l-kap tal-partit jista' jażel, meta jażel il-kabinett, jista' jażel nies li ma ġewx ivvutati imma l-voti jkunu tal-partit. U allura jdaħħal bniedem tekniku, teknokrat jgħidulhom. U bekk inti fil-gvern ikollok nies kwalifikati li ma votawlhomx in-nies. Ejja nieħdu l-eżempju għaw Malta flok dik nagħmlu co-option. Per eżempju, il-Ministru tal-Finanzi ġi co-opted mill-Prim Ministru qabela meta derlu li kellu jagħmlu Ministru tal-Finanzi u daħlu flok xi ħadd ieħor sewwa. Dik tiġri għaw Malta u bekk daħlu t-teknokrats, jiġifieri nies li kapaċi jmexxu imma mhux bil-fors huma popolari. Imma jien naqbel magħha tal-partiti, imma nerġa' ngħid jekk jagħmlu dik is-sistema partit żgħir bħalma huwa Malta l-APDP jew l-Alternattiva u l-Greens, dak kapaċi jtellgħalek membru. Allura mhux ħajamlu. Allura ma jagħmluhiex. Mhux hekk. Hekk naħseb jien. Testa tajt kif di tkellimni fil-bidu tal-programm, daw l-aħħar 20 u 100 ta' snin sal-Ewropa kienet dejjem ċiviltà avvanzata u kif ngħixu llum. Kienet minn ta' quddiem dejjem. Minn ta' quddiem. Issa però jidher li anke kemm minnaħ ekonomija u dal-affarijiet iċ-Ċina, l-Indja, hemm ir-Russja li għandha ħafna risorsi. Għalfejn taħseb li ġara da? Inti taraħħa għalmenu jien naraħħa jista' jkun hawn nuqqas ta' leaders li tipo għandhom sinsla kif kellna fil-passat fl-Ewropa. U naħseb għar minn hekk jiena trabbejna f'ħafna ġid mingħajr ma napprezzawh. Allura ħadd ma jrid jagħmel sagrifiċċju donnu l-ġid komuni. Intilef kulħadd jaħseb fih innifsu. X'taħseb eżatt li ġara? Ifhimni hija mistoqsija tajba ħafna, komplikata ħafna it-tweġiba tagħha, hemm ħafna fatturi li jisru fiha. Ħantik eżempju bir-reliġjon Nisranija u l-Musulmani. Ir-reliġjon Nisranija għandha 2000 sena. U għadha għaddejja għax ovvjament hawn min biex jiċċajta jgħid żgur kienet l-iktar organizzazzjoni ta' kummerċ u negozju li għaw fid-dinja u baqgħet ħajja. Waqa l-Imperu Rumanu u waqgħaċi. Għamlu x'għamlu bravi għax ilhom 2000 sena. Bla dubju, la ħadmet. Issa, meta xi kultant naraw lil Musulmani jew għadhom jemnu li jekk toqtol lilek innifsek għaw fi gwerra tmur u jkollok 80 verġini fil-ġenna, pereżempju. Bħal mamlu tal-ISIS, pereżempju. Aħna nitkażaw bihom. Imma daw bdew fis-sena 625, mela 6 sekli warajna. Żgur tgħid 600 sena. Aħna jekk tneħħi 600 sena mir-reliġjon tagħna kienu qed jaħarqu n-nisa fil-pjazzezz. Spanja, Franza, għax qalu li huma sħaħar. Doda kważi konnar minnhom. Medjevali. Ġifieri meta niġu biex niġġudikaw lil dawk, irridu niftakru bdew warajna. Għadhom mixjin, jekk għadhom bil-velu, jekk għadhom bil-gurka, għandhom x'għandhom, daw għad iridu wkoll jiżviluppaw bħalma aħna biżmien. Parti mill-evoluzzjoni tar-reliġjon ukoll. Tar-reliġjon soċjali, mhux vera jekk tista' tgħidilha hekk. Issa l-Ewropa vera li kienet lider għal ħafna drabi. Tista' tgħid anke l-aħħar żewġ gwerer kbar tad-dinja, l-Ewropa u l-Amerika. Rebħuhom id-darbtej, għax daħlet l-Amerika bis-saħħa. Mhux hekk. Imma fl-Ewropa kien hawn l-imħuħ, kien hawn il-leaders kif għadt inti. Biżmien ġara wkoll li l-Ewropej tant għandhom storja rikka ta' gwerer, ta' gvernar, ta' alleanzi. L-Ewropa kollha hija tħares lejha hija storja ta' gwerer. Manka bejnietna, Appuntu, anzi ħafna drabi bejn xulxin. Bejn xulxin. Issa, minħabba dik jista' jkun ukoll li qed jidraw li jieħdu għajzi naqra, pereżempju. Ħadd ma jistallina. Dik waħda. Tantu hekk li Franza savejna fien iridu li jagħmlu, u naħseb il-Ġermanja taqbel ftit ukoll, li jagħmlu armata tal-Ewropa federali. Aw ħafna ma jaqblux magħha l-Federazzjoni, Alfred Sand jitkellem kemm il-darba kontri jew għal mhux ħiereġ minħabba di wkoll.
Naħabba dan ħsieb li jinaqdu daqshekk. Issa, imma xturik di li meta kienaw l-Imperu Ruman, meta kienaw il-Holy Roman Emperor Empire najdulu bl-Ingliż, meta kienu daw, kellhom armati li jiftehmu li jinaqdu, meta kienaw il-ġlied kontra Napoleon, ara kemm inaqdu il-Prussi, l-Awstrijaċi, l-Ingliżi, sewwa. Illum bis-saħħa kollha tagħha l-Unjoni Ewropea m'għandix armata. Le, għax. Tiddependi mill-armati ta' kull pajjiż li qiegħed fin-NATO jew li qiegħed fl-EU. Mela veru kif qed inti li qishom irtiraw xi ftit, imma ġara oħra ħaġa oħra wkoll li bdew jitfaċċaw ekonomiji ġodda u llum is-saħħa mhijiex biss fl-armata imma anke fl-ekonomija kif naħseb tallimni inti fix-xogħol tiegħek. Sewwa li x'ġara li pereżempju iċ-Ċina saret l-aqwa forza ekonomika fid-dinja. Issa bil-pandemija ħadet daqqa ta' ħarta u qed tirkupra bil-mod ħafna. Jiġifieri m'għadix dik is-saħħa ta' qabel, imma hija l-uniku pajjiż, l-unika ekonomija fid-dinja li tħabbata mal-Amerikani. Sewwa tant li l-Amerikani jibżgħu minnha hu. Għandek pajjiż ieħor li huwa kważi kontinent li huwa l-Indja. L-Indja fix-xahar ta' Ġunju 2023 se taqbeż fil-popolazzjoni liċ-Ċina. Se taqbiżhom. Biljun u nofs viċin qegħdin, ftit taħt il-biljun u nofs. Daw pratikament flimkien huma nofs id-dinja. Huma jaffurmaw kważi terz tad-dinja, x'qegħdin xi 7-8, eżatt, u issa kważi 9, u ma bejniethom jagħmlu 3. Għandek terz. Issa, iċ-Ċina hija l-iktar waħda ambigwa minn daw. Iċ-Ċina ambigwa fis-sens li ħadd ma jaf eżatt fejn hi. Għandek il-Russja li kienet b'saħħitha ħafna fl-Unjoni Sovjetika, issa tilfet ħafna minn dik is-saħħa ma għadha kbira. Imma għadha kemm qalat arax daqqit ta' ħarta qalat bl-Ukrajina li l-bqija tad-dinja fil-punent, mela l-Awstralja, l-Amerika, l-Ewropa, daw kollha għandhom is-sanzjonijiet fuqha. U xorta baqgħu għaddejjin. Baqgħu għaddejjin ma qed ibatu. Ġifieri qed ibatu bl-ikraħ għax daw kieku mhux qed jgħinuhom naqra iċ-Ċina u l-Indja li jixtru minn għandhom. Sewwa kieku fallew. Ġifieri għandhom il-problemi mhux m'għandhomx. Le, gwerra dejjem ovvjament ħadd. Qed jitilfu n-nies ibda biex bl-eluf. Imma l-ekonomija spiċċatilhom pereżempju daw kienu jbiegħu Alla jaf biss kemm żejt lill-Ewropa. Tilfuh. Però dik hemm ma x'aħna qed naraw biss bħabba li eżempju fl-Ewropa ċensuraw il-medja kollha. Mhux hekk. Huma li jagħmlu ovvjament dat jigwadjaw iċ-Ċiniżi kif semmejt inti daw. Għax jixtru minn għandhom. Ma tkun iċ-Ċiniżi u l-Indjani qed jixxuh minn hemmhekk bl-irħis. U jbieħ bloli. U jbieħ bloli fl-Ewropa, foldi li aħna tnibbelaw. Ekku. Kważi doppju. Iva ma l-Ewropa għamlet xi ħaġa oħra u t-Taljani qegħdin qudiemnet. L-Ewropa marret l-Afrika wkoll. U qed tixtri mill-Afrika, il-gass pereżempju, sewwa. Mill-Alġerija. Jiġifieri mill-Alġerija, minn pajjiżi iktar l-isfel. Issa, f'din l-istorja kollha fil-fatt, sekk min issejjer żball, il-flaqa li għandhom mill-Ministri tal-Affarijiet Barranin il-ġimgħa 12 ta' Mejju, illum li qegħdin nirrekordjaw. U anke għada, Borrell li huwa isu il-Foreign Minister, il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin tal-Ewropa, qed jgħid isma' ejja nagħmlu politika fuq iċ-Ċina. Għax iċ-Ċina għatlek ambigwa. Iċ-Ċina tagħti appoġġ ħafna lil Putin. Imma fl-istess ħin qed torok idea li Putin dejjem nieżel. Mala fil-fatt. Qed ibati. Sewwa għaliex għax iċ-Ċina kellha lilu jimpika magħha wkoll. U fid-dinja għas-sens ta' kummerċ li trid iċ-Ċina ġa għandha l-Amerika qawwija, allura iċ-Ċina li ħateħles minn Putin u ssiri tikmanda fid-dinja mal-Amerika għalija vantaġġ kbir. Żgur, fil-fatt kien hemm bosta politiċi li argumentaw li kienet ġennata li l-Ewropa ġlu is-sanzjonijiet kontra r-Russja għax awtomatikament taw saħħa liċ-Ċina. Taw saħħa liċ-Ċina. Liċ-Ċina fil-verità hija l-iktar b'saħħitha. M'hemmx dubju. U Ċina għax inti għad il-leaders naqsu minn hawn qegħdin hemm. Iktar milli leaders naħseb kull ma qed iddum fid-dinja mhux Malta biss il-flus imexxu kollox. L-ekonomija hija saħħa enormi. Kollox mhux hekk. Issa jekk għandek popolazzjoni kbira u taf
tħaddimhom biex il-mutur imur favur l-ekonomija tiegħek kif tagħmel iċ-Ċina. Allura tajjeb, issa ċ-Ċina għal daqqa ta' ħarta kbira bil-pandemija għax ma qabditix bil-bidu sew. Il-vaċċinazzjoni tagħha tilqim ma kienx 100% tal-livell. Batew. Lockdown enormi. U anke qed tirkupra bil-mod ħafna. Da ta' vantaġġ lill-Amerikani. L-Amerikani kif nafu qed jonfqu l-biljuni ġol Ukrajina biex ikomplu jafsu l-Russja. Għadġietom ix-xoqqa f'moxta li toħfuq rasu. Il-Putin qed tifhem bl-iskuża tal-Ukrajina nħobbuhom u ngħinuhom. Għalihom. U qed isawtu lill-Putin. Ġifieri qed tifhem ġifieri s-sitwazzjoni isa reġgħet daħlet il-gwerra birda. Ekku. Għawek, tifhem li kienet spiċċat Malta, Bush u Gorbaċov, tiftakar. Mala. Imma issa f'daqqa waħda il-globalizzazzjoni li konna qegħdin ingawdu marret. Amma lek l-ewwel li semmejt lek jien ta' innuqqas ta' leaders fl-Ewropa, kieku kien hemm leaders ta' viżjoni kienu jindunaw li dak jaqbdu mar-Russja ħajsaħħu ċ-Ċina. Iva, ma mill-banda l-oħra x'tagħmel lir-Russja tħallija xalata tagħmel li trid fl-Ukrajina? Ma naf, problema. Għandek problema, għaliex jekk inti tħalli pajjiż fl-Ewropa kien min kien issa jaqbilx mar-Russja u jaqbilx ma' ħaddieħor hija mhux importanti. Imma tħalli pajjiż ġol Ewropa li hu sovran. Sewwa pajjiż sar indipendenti fid-design, wieħed design. U tħalli l-Russja fej fettilla tidħol u tieħu over, ir-riskju jikberu. Issa Putin ġitu bil-maqlub li ried. Għax huma rridx in-NATO wara biebu. U kif għamelu in-NATO daħlet ġol Finlandja fejn ma kienx. Ma żgur le. Se tidħol Sweden li ma kienx. Sewwa qegħdin jidħlu pajjiżi l-Ukrajina l qudiem tidħol li ma kienx. U ġabhom kollha mal-frontiera tiegħu. Il-NATO, ġifiri, spara fis-sema u ġif wiċċu, ġifiri. Ma jien nibża laħat kompleta skala. Le, jien naħseb li ma naħseb dija gwerra, minn dok li dumu. Ej, għanna 20 sena. Ġifiri, jien ek nara, u l-Amerikani kontenti, u l-Ġermaniżi, u kull min jipproduċi l-armi. Kontent? Et jiprofa kollox. Et jibieħ, għax dawara kollox ekki kollok kumpanija tal-armi ġol Amerika, u għedbeħ li l-gvern, u l-gvern jixtrijom la, u jibatom fejrit. Sawa, biex hekk kontenti kolħat. U shareholders. Ġifiri, jiena naħseb li dija gwerra komda. Issa jkun importanti, jiena ma nafx meta ħireċ dan il-program, imma jkun interessanti ferm, naraw se jiġri fit-Turkija. Il-ħadd 14 ta' Mejju, hemm l-elezzjoni, kapaċi ma tiġix deċiża dikinhar, tiġi deċiża forsi f'rawn ieħor, imma Erdogan li ilu xi 20 sena hemm kellu dat terremot kbir li tefgħu lura. U tal-oppożizzjoni ftehmu bejniethom ingħaqdu biex jippruvaw jeħdulu r-riedni. Jiġifieri dik importanti għax it-Turkija issa ċ-Ċina top tilaba li ħabiba tar-Russi, top tilab edha fin-NATO biex taqgħod. Il-Libja kulħadd jgħid aħjar ma nindaħlu xu edha hemm bis-soldati. Ġifieri għandha mano impasta għandha ġlieda fuq iż-żejt fil-baħar mal-Greċja. Għandha ġlieda mal-Greċja fuq Ċipru għadhom qatt ma ftehmu. Ġifieri it-Turkija hija mqarba, għandna problema u fl-istess ħin it-Turkija għandha popolazzjoni kbira ħafna. U żagħżugħa. Zazuwa, għax kollha zazax, u konsumerista kbira. Ġifiri, xi darba tidħol fl-EU, l-EU jmur sew, għax għara kemm ibeħ prodotti. Minnaħa tal-ekonomija, iva, ma l-affarijiet oħra minn jaffixri. U mbagħad għandek iċ-Ċina fl-Afrika, pereżempju, fl-Amerika t'isfel. Kemm dejnet pajjiżi biex għamlitilhom ħafna xogħol u daw midjuni leja. Ġifiri, dikwa oħra, u barra s-South China Sea. Ġifiri, l-ibħra li jem kollha taħt iċ-Ċina sal-Awstralja. Fil-fatt l-Awstralja kif nafu kellha torna il-submarines nukleari u l-aircraft carriers għax qed tibża miċ-Ċina. Jiġifieri ftaħna borma kbira. Qed tinbedel mhux Malta biss malaj, id-dinja kollha jista' jkollna dinja differenti ħafna fi żmien 20 sena milli nafu. Mela, domanda oħra. Persuna bħalek li ovvjament għandek knowledge enormi,
Għodin naħseb wieħed mill-ftit li Insegwi, fadlinna insegwi. Malta segwi kollox, kif qatt ma ħriġ tal-politika Maltija. Ekku, mistoqsija li ġiri kienu jagħmlu li ta' anka nis fil-partiti ġifieri fis-snin 80 niftakar u anka wara. Jiena naħseb l-ewwel reazzjoni tiegħi dejjem kienet peress li jiena ili popolari hawn Malta mill-1969 meta bdejt il-karriera tat-television u aħna konna stazzjon wieħed bil-Malti għallu kulħadd kellu jarani bil-fors. Bil-fors, titu matriċ. Sewwa, u jien kont ikun spiss, allura belawni ħafna nies mimsiken. Imma min hemm mindu ngħid li tkun popolari titlef ħafna mill-ħajja privata tiegħek, mill-ħin privat tiegħek, mill-ħin li trid tiddedika għal affarijiet oħra tiegħek. U allura meta kienu jiġi jgħidu li titħajjar għal-politika għax int popolari u n-nies tat-television spiss jaqsmu jmorru fil-politika, mhux l-ewwel darba, kien hawn min għamel karriera fil-politika wara li kien fit-television u ġvera. Jiena kont ngħid waħdi, imma jiena l-privatezza tiegħi intija ċerta importanza fil-ħajja tiegħi, għandi dik ngħidilha jien l-ambizzjoni li l-ħajja privata tiegħi nħobb insomma mhux biex naħbi ma rid naħbi xejn. Imma fl-istess ħin irrid niddedika l-ħin kif nixtieq jien. Mhux hekk. Mhux irrid naddatta ruħi mis-sitta ta' filgħodu. Għala xi ħaġa u trid bil-fors. U nsib il-bnies wara l-bieb qed tifhem affarijiet fil-fatt darba ċajta ma nafx minn xi ħadd xerrida fis-snin 80 li jiena ħireġ għal xi elezzjoni, immur l-uffiċċju kont naħdem mal-education, il-Ministeru dak iż-żmien, u nsib kju ta' xi 11 ruħ wara l-bieb. U saqsejthom il-messaġġiera li kien hemm għattilhom dawn min iridu. Għallu li għalik ta' xwiered. Għallu tilhom għalija fuq ma battal ħadd. Le għallu li għax daw semgħu li inti ħireġ għall-elezzjoni. Ġifieri daw semgħu kien hemm xi ċajta x'imkien. U sibt 11 aħseb wara hekk niddeċiedi bis-serjetà. Issa jiena nħobbu l-pajjiżi u allura għax inħobb lill-pajjiżi kieku il-politika toġobni ħafna. U kieku għax inħobb il-pajjiżni naħseb nagħmel politikan tajjeb għax inħobb il-pajjiżi bis-serjetà, ġifieri nipprova ngħaddi l-liġijiet kollha li huma bħalma jagħmlu ħafna li jkunu ta' favur il-pubbliku. Imma mill-banda l-oħra jien ma nissapportix li jkun hemm dik li ngħidula uniformità. Ġifieri, meta tkun f'partit u dan mhux se toħroġ għal rasek, meta tkun f'partit trid taqbel anke jekk ma taqbilx, trid taqbel mal-whip, trid taqbel mal-leader, trid taqbel mal-politika miftema. U jiena ma tkunx karattu. Qatt ma rrid inkun pulizija minħabba l-uniformi, qatt mhux se nkun soldat minħabba l-uniformi. L-iskola kont nara kif nagħmel biex ma nilbis l-uniformi l-liċeo. Mhux l-ewwel darba s-sur Mas kien jisejjaħlu nġibu l-skuża jiena li ċappas li ġrek jew xa. Jiena dik li poġġu f'uniformi u allura ssir numru sewwa dik ma toġobnix. Jiena ħobb nkun individwu jien naħdem kif jaħdem moħħi u kemm jista' jkun nibqa' mhux numru, nkun individwali. U jien naħseb li naqbel l-ħajja tiegħi ma tkunx fit-tul kif nkun fil-partit għax probabbli ma naqbilx. Jew keċċuni jew nitlaq. Imma għandi rispett kbir lejhom għax ħana kemm ngħidu kontra l-politika. Li għandhom il-ħajja tagħhom ma mhix tagħhom. Imma eżatt. Jien ukoll għax jien popolari fuq ħaġa pożittiva li mhix ma tinvolvix pjaċiri, ukoll kull fejn immur irid noqgħod nitbissem il-ħin kollu għax naf li n-nies ikunu qed jitbissmuli u nieħu gost bihom meta jkellmuni u jirrispettawni ħafna dwar dawn l-54 sena ma ngħidlekx kemm rajt rispett minn għand in-nies Maltin u għawċejn. Imma mill-banda l-oħra minix obbligat li niftaħ il-bieb biex nisma' il-mens ta' dak jew ieħor u da jekk Alla ħares qatt tagħmillu 10 pjaċiru ma tagħmillux 11 wieħed. Mhux jekk jibda jgħidlek jew għax tkun obbligat. Dak l-obbligazzjonijiet naħseb. U bħala partiti għax aħna kif għedna ħadna kważi kollox mill-Ingliż. Speċjalment Malta li kulħadd jaf il-kulħadd. Ekku, però eżempju barra minn Malta tista' tkun ġo partit u titkellem. Iva, imma l-Ingilterra narawha u l-ħin kollu. L-Italja u anke Però hawnhekk hekk tgħid nofs kelma kontra l-partit, il-partit qisu jibda jaħdem kontrek mill-ewwel. Hawnhekk ipattu wielek għax ma titlax fil-elezzjoni. U taħseb li dak qed iħalli lura in-nies verament validi li għandna fil-pajjiż. Għamilt punt validu ħafna, jiena naħseb vera, b'rispett lejn dawk kollha li qegħdin illum fil-Parlament, nisa u rġiel, u neħilhom il-kappell għax-xogħol li jagħmlu. Imma fil-verità,
naħseb li jekk ma noqogħdux attenti nibdew ingerxu in-nies li verament album taħraqhom għal poplu li jixtiequ jmorru hemmhekk u jagħtu s-sem bħala karriera. Għax anka pereżempju hemm raġuni oħra għal di, il-fatt li tkun politiku għaw Malta, membru tal-Parlament, ma tkunx full-time, jien ma naqbilx magħha. Jien bħalek eżatt. Il-full-timer ma jiddependix fejn fjena minn affarijiet oħra biex ikollu income. Il-full-timer għandu paga, jkollu paga tajba, għandu jkollu l-aħjar paga fil-pajjiż, ikun full-time fuq ix-xogħol tiegħu, mhux irid għanċaċ bej il-karriera u bej ħaġa. U m'għandniex bżonn dawk in-numri kollha ġol-Parlament ukoll. Naħseb li issa żidna ftit, forsi esaġerajna naqra wkoll anke ministri għal daw il-9 miljun għandna ministri daqskemm ikollu pajjiż kbir. Jiġifieri, naħseb iridu nirridimensjonaw. Tnaqqasu tagħmel pagi u kondizzjonijiet tajbi. Imma li jkunu full-timers, jiena ngħid ħallija li meta jkunu full-timers għandek il-problema l-oħra li min għandu karriera tajba ħafna fil-ħajja ma jkunx irid jitlaq mbagħad. Mhux hekk. Imma l-inqas ħajjiġu kien nies li għalmenu daqsxejn tal-livell. Li jkunu iddedikati. U llum l-università għadha kemm ħabbret din is-sena 23, jiġifieri għal Ottubru ta' 23, għadha kemm ħabbret first degree BA fl-istudju tal-governanza u l-politika. Għaliex dik kienet taċċajt li biex tidħol x'imkien u Malta trid dejjem xi kwalifika, ċertifikat, xi ħaġa, imma biex titla' fil-Parlament ma trid xejn. U allura nittama li l-politiċi futuri imorru jagħmlu first degree biex at least fl-inqas jitlu preparati iżjed. Mela, wasalna l-aħħar domanda. Kif qed tara l-pajjiżna inti fis-snin li ġejjin u l-Ewropa in ġenerali? Għax għedna diġà li naraw jaffikunaw bidliet kbar. Mhux se ngħidu xi ħaġa straordinarja, ibda biex meta titla' x-xemx isir progress, jiena nemmen, jiġifieri. Kuljum isir progress, kien min kien hemm fil-gvern u kien min kien hemm fil-pajjiżi Ewropa jmexxi. Il-bniedem dejjem avvanza. Ħanajdu ċara u tonda biex vera. 500 sen ilu ma kienx hawn telefon. Illum għaw il-mowt. Le, sakemm ma jkunx vera xi event joqtol il-kulħadd u tittex tibda li qed jibżaw minnu huwa bħalissa għaddejja kwestjoni taħraq ħafna għad kemm kienna personaġġ illum ngħidulu anzjan serju li rriżenja mill-Google. U da rriżenja għaliex qal li l-intelligenza artifiċjali kif qala bl-Ingliż, għax dan Ingliż kien. Kif qala bl-Ingliż, Hinton, minn għalija kun jomu Hinton, kif qala bl-Ingliż, AI is getting out of hand. U rriżenja minn paga lussuża da ħadem ħafna biex joħloqha di. U d-dispjaċieħ li ħoloqha. U d-dispjaċieħ li ħoloqha isu bħal meta għamlu il-Dynamite, tal-modi, u mbagħad għamel il-Nobel Prize biex ipatti għalija, sewwa. U da qed jgħid li wasalna fi stat li sar żvilupp neurotiku, ġifieri tal-moħħ, li vvintaw robots li issa daw kapaċi mhux biss jaħsbu bħalna u jirreaġixxu bħalna, imma jgħaddu l-informazzjoni li xulxin. Isu jiena, inti taqra li moħħi u dak li naf jien illum l-erf kollu li għandi ġo rasi jidħol għandek. Issa daw peress li robots faċli ssir di transmission. Allura dan qed jgħid jekk ikollok daqstant robots li kollha għandhom l-istess għarfien fid-dinja. Aktar mill-bniedem, il-bniedem kapaċi idhom ħafna biex jiddeċiedi jsib soluzzjoni. U dan għax artifiċjali hija kwistjoni ta' jafx jew ma jafx, jekk jirnexxilux jew ma jirnexxilux. Issa waslu fi żvilupp fl-intelligenza artifiċjali, dik li bl-Ingliż jgħidu AI, li daw kważi ħajkunu perikolużi għal-bniedem għaliex jistgħu jaqlbu weru l-bniedem. Daħan niġu fi żmien meta kien hawn in-neandertali sewwa u ċedew taħt l-umani, taħt l-Homo sapiens li huma aħna, sewwa qlibnihom il-dawk warrabnihom. Jista' jiġi li r-robots għad jieħdu over li għaparti minn hekk għax fil-fatt anki Elon Musk talab li at-least tiġi friżata għal 6 xhur. Imma ignorawh. Issa qed imexxu xorta u għalhekk telaq Hinton
Għaliex qal di ma niflaħiex iżjed, qed jiddispeċini li U daw kontribwejt. ukoll tajjeb ukoll ngħidu li daw ir-robots għal min għadu jaħseb li daw tarhom kollha ħaditu hekk illum qed jagħmluhom bil-ġilda kważi tan-nies. Ħanajdlek. Fodru ma tarfux bniedem li waħdek. Ħanajdlek, aħna niltaqgħu magħhom kuljum mingħajr ma nafu. Pereżempju inti l-call centers. Mhux hekk. Iċ-ċett. Meta ċempel pereżempju kumpanija kbira li tieħu servizz minn għandha inti tat-television, tat-telefon, tal-mobiles. U da jgħidlek idħol fiċ-ċett. Inti qed titkellem ma' robot, ma' computer. U jibda jwieġbek u twieġbu x'kultant tinduna li mhux qed jifhmek. Imma sa tant kemm terfina. Imma tant jibda jirfina li da jibda jgħidlek x'jaqbel lilu l-kumpanija u jġibek fi żvantaġġ. Flok bħala the consumer is always right. Sewa, the customer is always right. Jibda jġibak kontrarju. U allura d-dinja tmur lej perjodu ieħor fej il-bniedem jitlef saħħtu. Dark Ages, u dar. Hija kera, hu. Għax is-saħħa tal-bniedem, l-intelligenza tal-bniedem tiġi sopravvissuta, jibdew jaqbżuna, hu. Jiġifieri dik hija perikoluża. Għalli jekk isir hacking daw fuqhom. U jgħid tal-argument. U tagħmel gwerra bihom. Tagħmel gwerra bihom, da jibdew jaqtlu n-nies bla doġ da ħawardni. Li trid. Da illum semmejta tajjeb tal-gwerra. Illum Putin jeddet il-ħin kollu bin-nukleari, vera? Imma sissa dejjem jibża għax jaf. Għax huwa bniedem. Għax huwa bniedem li jaf li jekk jattakka se jattakkawh. U jiġik xekku briku għax toqtol in-nies tiegħek wara kollox. Imma jekk ikun computer li jiddeċidija di u jgħid le jien jaqbil li żgur, il-computer mhux se jbagħti bin-nukleari x'idu jiġrilu, idub li żjed. So, ġifiri, di ħatkun battalja. Le, nistaw naraw eżempju f'ħafna affarijiet, jien naf eżempju, nafu aħna li droga hija ħażina. Esku. Huwa problem enormi ta' droga ġo Malta, voldiri. Dinja kollha, dinja kollha, però bħalissa dik. Ta' xirid biex daw li jevolvu weħedhom għax daw hekk ħajamlu, jibdew jevolvu weħedhom jgħidu isma' da. Qed isuq u qatel il da, mela ħażin. U jibda jkollhom ħafna qishom rapporti daw ġo moħħhom dik. Mela, kull minnu droga għat naqbdu u narmu. U neħelsu kollox dik. Tista tkun perikoluża. Realtà, Tista tkun perikoluża. U forsi għat jasal iż-żmien. Kienu jgħidu is-Sufi. Is-Sufi huma patrijiet filosofi tal-muntanji fl-Indja u n-Nepal. U jgħidulhom Sufi għax jilbsu suf. Uħxon, biex il-kesħa. U daw kienu jgħidu li għat jiġi żmien li l-bniedem tant ikun id-disprat f'din il-pjaneta li jiddeċidi li jemigra għal-pjaneta oħra u jibda l-ħajja hemmhekk. U peress li aħna ħin kollu nibatu Marte u nibatu fuq il-qamar u nibatu hemm u nibatu għaw. Allura it-triq milli jidher inħejjuha. Ġifieri għad jiġi żmien, probabbli ħadd ma jkun hawn minn dawn li qed jgħixu llum, imma qed jiġi żmien li id-dinja tittieħed minn daw ir-robots. Ma jemma neġ, u ħafna nies jitilqu. Le ma nkunux hawnhekk għax tant kemmet malaj. Qed jaġlu. Qed ngħidlek da inti kellu jirriżenja. Ngħidu affarijiet. Għax qal jien fil-kuxjenza tiegħi ma niflaħx nibqem u qal tlaqt biex inkun nista' nitkellem ċaru tant u forsi nwissi lid-dinja biex ma tibqax sejra f'din it-triq. Ara kemm wasalna fi stat, it-tweġiba tiegħek x'siġri fil-futur u Malta mhijiex barra mill-pjaneta. Ovvjament. Dispjaċini qed nispiċċa b'toma ftit. Daqsxejn morra. Daqsxejn morra, ma hija parti mir-realtà. Mela, nirringrazzjak ħafna tal-li kont preżenti u nispera l-qudiem ikollna ċans nerġgħu nagħmlu programm ieħor. Nħarġi n-nies ukoll jixtru jew jaqraw il-ktib tiegħek għax napprezza biex jaqrawh. Jiena l-importanti li huwa interessanti ħafna u dejjem kif dejjem nappella l-poplu biex jippruvaw jiftħu moħħhom jaqraw. Importanti. Isibu idea differenti mbagħad jażlu huma x'inhu l-aħjar. Tinsiex malkemm iktar ma taf anqas taf dik. Jiġifieri jien għandi 75 sena, għattajt l-isbaħ naħseb 50 sena fl-edukazzjoni. Jew nagħlem jew nitgħallem ħaġa jew oħra u xorta waħda. Dejjem insib xirrid nitgħallem iżjed. Mela, nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna u nistedinhom biex il-ġimgħa ta' wara wkoll.